dan il-programm fih xi prodotti kummerċjali. Bonzu. Good morning, good konota, fos ikun għaddej wara l-kamera. Jina t-ninduna l-insejt karta. U kol. Wara eżempju. Ma nafx ikun. Jina remme kem karta. Le. Il-ricetti. Good morning, Sebastian. Bonjour. How are you? Fine, thanks. One year older. Mistax, bin xamil tal-birdi. Tal-birdi. Mistax. Older, but not wiser. Isbax naqra mitlu fina. Għandi r-riċetti jew għadin għand Sebastian. Jew hemm hu mara. Mulli għalihom tista. Bonġu eżiż espressini tagħna, dan huwa il-programm ta' filgħodu, aħna spontani u onesti. Jekk hemm hekk ngħidu d-dritt aħna. Jekk għandna karta li mhux qiegħda għandna. Mhux hekk? Ngħidu l-verità, taf għalfejn għax inkun irid nar ser jagħmel inkun tiġà rajthom tajjeb. Ejwa, ma tiftakarx blammed kif tiftakar blammed. Biex ma jmorux jaħsbu lin-nies li ma nippreparawx il-programm. Vera Sebastian inkun tiġà dornihom, naraw għandniex l-ingredjenti kollha. Le bis-serjetà. Le vera. Pereżempju fħim minnhom qed li taf li ma niżżidlix żejt qalli le għalli għandek żejt tat-tisjir u żejt tal-ħwawar qed li għandek raġun ħabib tiegħi. Devri nkunu dornihom. Imma bagħad inkun ikolli bżonnhom biex naqrawhom. Mela, illum il-ġimgħa 10 ta' Marzu. Kif għaddej iż-żmien? Vera. Illum ma nafx ġara. Għazdawn għaddej, jassena. Fiex kien tqum, Agnesin? Fis-sitta. Fis-sitta. Ma nafx ġara, ma nafx ġara li xkun. Għaddej li xi ħaġa pasta, żax qed jgħid il-kameramen. U ma rrealizzajtx. Ara dak x'jitqa. Itqa. Wara li jagħtlu ndunajt li poġġejt ruħi fid-danger. Emmente mux pasta sbħal dawk, kara. Ara ġil, floor manager. Bonġu, ta'. Mela, isma, jikun sejdek, ma nafxek kif xe tiġilek bħal, imma fil-għadu għetan, u minn nħossu jisu tiġa sarħa f'naħin. Għax il-ġurnata tibda kmini. Per esempio, il luf, il-seba. Ma daw l-inti jitħol ħafna, daw fil-kamra, ma l-għamel il-portiri. Għandi, bur. Għax jeni koll il-lab. Xe għax kien mort fil-kċina, anka l-marekket, t-tella t-raxħin sanat l-seba u kort, t-tella l-axu jisom saru xie 8 u nofs. Għax jibda. Tibda l-ġurnata. Għax jessa għet jgħamel temp sabi, dal-jume għal-melu għamel temp sabi. Għalla volja jissa dal-waqt ndawru s-sija u koll. Dal-waqt. Ġifiri, mmexxu s-sija l-qoddim, mmexxu s-sija l-ura. Illum għana għanna l-ġorġ, għax għanna l-ġorġ għana. Hello, George. Good morning, minn flok il-Peter Paul. Peter, għandek xi erba' tim magħna. Meta tiġi? Meta tiġi? U llum il-missiedna speċjali tagħna hija Clara Juice Ordway. Tiġa tinsab magħna hemmhekk wara l-kameras. Nagħti merħba lil Dylan. Good morning, Dylan. Nagħti merħba lil Charlie. Good morning, Charlie. Jew Charles, għax illum il-ġimgħa. Allura Charles. L-isem tal-weekend. Allura Charles. Good morning, Lil. Għax illum il-ġimgħa wkoll. Raymond. Ray. Minn flok Ray, tajjeb. Taħt il-koordinazzjoni ta' suppost Joseph Borch, tajjeb, suppost tikkoordina l-programm. Ora. Laqas rani Gordon, ma ddu għax qed għaddi. Kieku tafu kemm nibgustaħ il-daġor. Miskin kien xogħol ieħor ja ħassler ħilu. Taf xi miss. Xi. Le, mhux vera, ksina. Mela, mbagħad hemm fuq is-sound għandna l-Redden Tabdilla. Eħe. Illum dak ta' ħafna żamijiet u hekk issa drajni u korsi. Iva, fil-fatt ġew isaqsuni, għalu li fejn hu dak li jagħmel ħafna korsi. Ħafna korsi. Direzzjoni tal-USA Juice flimkien ma' Gianluca Falzon u t-trasmissjoni hija ta'. Naf. Ton Kamil. Ta' Ton Kamil. Ta' Ton Kamil. Ta' Ton Kamil. Mela ħbib, mela ħbib, ħanibdew mal-ewwel fil-kċina. Tuna naqra mużika redent. Tina naqra. Ta' nar ta' ġimgħa sa' reddi. Taf xi sibuna naqra reggae. Tuna naqra reggae. Naqra reggae. Tajjeb tgħid bok reggae ħabib tiegħi. Mhux xorta. Naqra reggae. Ħanġibu l-Pierre Board. Tiżbit. X'inhu?
Techno, house content. Techno? Mela naqra techno. Naqra techno, tina naqra, eh? Għet jisma ġol karozza. Għet jisma ġol karozza. Naqra techno. Għanna l-missidna l-klera ġusna, ordvi għan mussin ġennu għdal-ħodu għahna. Inti tkompli maħna. Naqra dik. Imjowna l-daw l-affarijiet. Naqra jek, naqra ġeja. Isma ħħġeja. Tina sound, redent. Ejja, hi. Olli l-fejder, redent. Hop. Għahletlu. Għal xej. Mela. Mela. Sakjem, sakjem. Mux kellu fil-kors, mikser. Ejwa. Isma. Tlaqna, ejja, tija. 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 Għet jasbu l-kuċċir tal-ħodu. Alright, alright. Għal-daw għat li jisuq jismaqħom bettir. Mela, ħbib, ħalislu, ħalislu. Alright, alright, redded, nafli jadda. Mela, bissa nibdow tal-ħodu. Bil-insalata, bil-tarta ten? Għanibda bil-inamel il-salsa tarta ten. Mhm. Issa spiega. Torta bil-maqlub. Tarta ten. Tarta ten. Tarta ten u ma ta' ten sisters. Dawk kienu għamlu pear tart. Waqt ilhom inqalbet u baqgħet tarta tim. Tarta tim. Ħarġu xi ħaġa ħażina, ħarġu xi ħaġa tajba. Cherry tomato tarta tin biż-żejt tal-ħwawar u insalata. Ej aħdejna, Agnes ej aħdejna dal-ħodu. Għandna bżonn folja għaġina sfiljurata, 250 gramma cherry tomato, basal u tom mitħun, ħwawar friski, melħu bżar, salza tat-tadam, u zejt taż-żebbuġa kif qegħdin taraw hemmhekk. Ħbieb fuq il-paġna tagħna ta' Facebook għax insejna ngħidulhom tellajna ritratt jiena Agnes u x'imkien warajna hemm Sebastian. Ta' hemm huma. Tajjeb li tagħmlulna like u tibdew tħallulna l-kummenti. Illum nixtieq ħafna kummenti għal Sebastian. Dejjem jivvinta. Nifla għal Agnes. Il-lug tudu dejtu na preżempju. Muxdejem jaqbat mija kadek madraj. Il-kommenti jridu jkunu. Kemmu kellu Sebastian. Kemm jixraqlu l-abjad Sebastian. Isma, kemm jibu gost narax. Għajdilu minn dinni, istax l-axar darba kitbun. Ikon l-għara kommenti jek. Kemmu tal-life Sebastian. Kemm jisajjar tajjeb Sebastian. Kommenti jek jridu l-lug. Ej, jibda. Vera, moħo kemm. Moħo kemm. Mela, għanna zejt ta' zabbuġa, basal u tew mimqatta. Naqxejn melħu bżar. Kont naħseb li meta it-taġen ikun jaħraq u titfallu z-żejt, ħażin kont naħseb li titissaħnu qabel iż-żejt. Le, kella jekk titfa żejt qabel. Jaqbadlek, fint? Għanitfa il-herbs friski, il-flat, nitfa għom fl-axħar u s-satar, għal s-satar jew rosemary titfa għom fil-bidu. Għanitfa s-satar, kifek? Mela din namlu cherry tomato, tomato. Tomato, mux xorta. Tarta tin? Ta' dam zaħira idlu. Biż-żejt tal-ħwawar u insalata. Mela tfajna z-żejt hemmhekk il- Butir ma ktibtix jien fir-riċetta. Il-butir ma ktibtix? Ma għax jekk trid titfaħħa jekk trid le. Idejjem optional. Kull riċetta optional tagħmilha l-butir inti. Innutajtek. U inti sajjar biż-żejt u mbagħad tistjuja bil-butir. Mhux bil-kontra. Sa kif jaqbad jiġi sħon naqra. Nitfgħu it-tadam. Mem bżon toqgħod naddaf l-użerija ta' dam kemm taqsmu u twaqbu. Eżatti. Cherry tomatoes. Inħawdu. Agnes aħna li naqra f'idejk. Eh. Għax illum naħseb kollox ħażin ġej. X'għamilt? Fadlilkom tliet minuti. Li għax għandi b'serjetà. Di taf li nipprepara l-mistoqsijiet u kollox jiena għall-mistiedna u ħallejthom fuq. Jimporta? Ma' mo, għandek 3 minuti taf tmexxi għad is-sezzjoni waħdek tajjeb u batanna rikla. Mux bestjini meċxi? Ma' għajdu li xir isa ġorġ għajd li fiex ħin għal-reklami.
Għajdlu jamlinna sinjalu. Eħe, kem tamlinna sinjalu. Ax, xitfuħ dik diġa. Di vegetarian, eh, jġbir. Xitfuħ diġa. Issa di, għallu ek, tfajt it-tadam. Prosa, ta' tamlinna wahda vegetarian illum ukoll. U da, nħalli ħitek tek bil-mod. Imma, mux li overdo it, għalli ħna għraħaj it-tadam, għax jisan nibbejkjaw bil-puff pastry, mbat nispiega fuq t-tini sessi. U da, għallu ħitek tek bil-mod. Aħ, vera qed ifuh ta' diġà. Naqgħod ta' dam hekk, vera qed ifuh. Li ħan ħaq nagħmel, ħan nispjega t-tieni dix. Eħe. Ma mhux ħalli mdih, għax t-tieni dix isir malajr. T-tieni dix għandna l-flap meat. Di, iż-żaq. Ma teħux ħafna tisi. Għandna bżonn ta' ġen jaħraq ħafna ħafna. Okej. Nidilkuha biż-żejt mel ħobżar u mbagħad kemm nissir jawa. U tħallija tistrih, tħallija naqra nejja min-nofs. Mhux tajba lik. Imma gosti naħsebu, fis-sens ma tistax tagħmel ewwel dan hekk. Jekk trid tistagħmel ewwel dan, imma tiġi naqra xhuri. Eh. U mbagħad ħa niffinixjawha bil-parmesan u bir-rukkola. Eħe. Irridu nistennew di t-tektek. Eħe, t-tektek dara. U mbagħad li ħa nagħmel. U mbagħad ħa tiftaħ l-aġina. Niftaħ l-aġina, għandi l-puff pastry miftuħa lesta. Eħe. Għandi waħda bħal din. Nimluha bitta da u nagħmel il-puff pastry fuqha. Eħe. Egg wash u nfaħħa fil-forn. U ħa nagħmel waħda kbira kwadra. Proset. Fint? Proset. Vera proset. Kemm baqa' għandna? U naħseb nistgħu mmorru għar-reklami jien. Tiet tara. Ara kemm nisa bieħa t-salza. Vera qed tfuħ. Baqa' għandna 1 minute best jien. 1 minute? Eħe. Imma jekk trid nistgħu mmorru ta'. Issa. Ma' di ricetta u kollha miktub hairboil. Hairboil huwa da. All right. Li huwa flat parsley u basil. Eħe. Naħslu u mbagħad nibblendjah b'daqsxejn melħ. Ġifieri dak inti għamiltu, ma mhux issib tixtri hekk. Tista' ssib tixtri, ta' naħseb llum il-ġurnata tassib tixtri kollox. Imma dak inti għamiltu. L-aħjar tagħmlu inti olive oil, naqra parsley, naqra basil. Homemade. Eżatti. Fil-kastana tar-restaurant housemade. Housemade. Għax ma kux għamiltu d-dar. Alright. Alright. Għandek raġun. Meta tara, homemade restaurant dimu għamlu x-xef għamlu d-dar. Għamlu d-dar u ġabu mi. Għak fisser di. Jenna, għafna s-sef. Eħe? Għadda l-ħin ta. Sejrinek. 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 Mela għammurru għal-reklami. Thank you. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja għandi lil Rita u Law Rita ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar ħafna u ħafna offerti mingħand il-Konimis. Però l-ħin huwa limitat Rita. U allura aħjar naġlu. Ser nibdew mal-lok tapit kbir li għandna u x'vera qegħdin narawk propju bħalissa ara xi ġmiel ta' tapit. Kenna ħafna feedback tajjeb fuq it-tapit li konna rejna. U issa ġej ġibt lhom xi ħaġa differenti. Mela ħanibqgħu fuq dan it-tapit. Ħanibqgħu fuq dan it-tapit mela. Il-kuluri. Ġifieri tistgħu taraw il-varjetà tal-kuluri. Veru sabiħ dak it-tapit għall-prezz ta' 70 euros biss. 70 prezz huwa importanti. 70 euros biss. Hawnhekk għandi iktar twapet ara dan kemm hu fluffy tgħidu. Kemm hu fluffy ara wara. Piaċir tagħmilu. Iwa, iwa, iwa. B'disinni differenti. Eħe, hemm il-kuluri minnhom. Ġifieri skont ma jkollok armat, inti tażel il-kulur, ovvjament. Ekku, kif ngħidu dejjem hawnhekk aħna ma nkunux nistgħu nġibu kollox. Allura ngħidilkom għall-tapit ta' kwalità marru wiġru għand il-kollox. Konimex jiftħu anke dak il-nofs tal-art tal-ħadd fil-ħodu. Mit-tminja sa sija. Eżatt, ġifieri l-ħadd. Tistgħu tibdew ukoll. Dak għall-prezz ta' 20 euros biss. 20 euros biss? 20 euros biss. 20 euros biss. Però se tħanneħ ħalli nagħmlu iktar spazju. Nagħmlu iktar twapet jew? Mela għandi hawnhekk. Għandna ħafna varjetà ta' twapet għal wara l-bibin ta' barra. Iva? Kollha prezzijiet verament tajbin, ara bil-welcome, pereżempju fuqhom. Araw xi ġmiel ta' twapet. Dawk il-mumma 8 euros. 8 euros, eħe. Araw xi ġmiel ta' twapet. Ħan neħħilek jiena rid orihom iktar, orihom iktar. Ara kemm. Dejjem morru għand il-Konimex li jinsabu triq il-Pitkali ħattar qed din taraw in-numru tat-telefon tistgħu iċemplu għal aktar informazzjoni. Tgħidulhom rajtu dan ir-riklamma wejn? Tajjeb u hemmhekk tistgħu takkwistaw aktar u aktar informazzjoni anke forsi dwar il-ħinijiet tal-ftuħ. Hawnhekk għandieħor ara naqra flaffi.
naqra Fluffy. Hawnhekk. Mela, daw prezzijiet tajbin dejjem Rita, dejjem Konimex, dejjem ftakru. Issa għandi iktar twapet, ħallu rhom iktar in-naħa l-oħra għaliex pruvajna nġibu ħafna u ħafna twapet għaliex naf illi mit-telespettaturi jħobbuhom ukoll u dejjem għal tabit ta' kwalità għażlu Konimex. Ħa naraw dan li ser jorina d-direttur tagħna, naqra fuq l-iswed. Eħe, qabel issa semm il-kuluri, dak għall-prezz ta' 50 euros biss. Dak 50 euros biss, issa jekk ninżlu taħt u għandna ieħor. Jekk nibqgħu niżlin taħt, għandna ieħor fuq il-kannella. Sa 45 euros. Dak 45 euros biz. L-istess isibu l-kuluri. Tajjeb. Jiena provajt inħallat saqsejn il-kuluri, id-disin ġibthom l-istess imma biex norikom li hemm il-varjetà tal-kuluri. Mela, issa ħaniġu hawnhekk. Ħaniġu xi ħaġa. Din ħafna ma jafuhiex. Kutra hija lightweight ħafna, ħafifa. Però din il-kutra ħanejdlek hija doppja. Għarek tagħmilha hekk, issa kemm hemm żewġ kutri hu ħlieb ma' xulxin biex issaħħan ħafna. Għaxan ka tinqabat l-arja bejni, ta' dik is-saħħa ħafna. Ekk karaw, tiegħek tiftaħ. Eħe, hija doppja. Di taf kemm hija 35 euros biss. Sinjuri, morru għand il-Konimex. Hemm ħafna diżinji sbieħ x'istgħu tixtru. Morru għand il-Konimex jien m'għandix dubju li ħajġu. Jaraw xi ħaġa li qegħdin jaraw propri bħalissa mbagħad jixtru xi ħaġa oħra wkoll. Persważa. Mela hawnhekk għandi oħra, tista' tintuża bħala trow, però hija kutra. L-istess għandha żewġ ċuċuħara. Għandek naħa mod u naħa. Kif qed tara Fluffy ħafna ara kemm sabiħa. Għall-prezza 25 euros. Di 25 euros. Issa ġibtinna wkoll għal dok li jħossu l-bart hekk. Waħed għalik. Eħe. U l-oħra għalija. Għaddaħħal idi hekk. Dan huwa hot water bottle, eh? Ara ddaħħalhom hawn taħt, ara, hekk. Dan mhux hot water bottle li inti timla bil-misħun. Dan għandek hawnhekk. Ħanna żommu li naqra hekk. Għamilt wieħed hekk u l-oħor hekk. Ovvjament aħna intukom l-adapter magħhom. Jifri ddaħħal idejk hawn taħt. Tista' ddaħħal idejk hemm taħt. Issa tina l-adapter tajjeb jifri biex din taqbad ma' din. Mela, taqbad hemmhekk biex tkun sejf. Ovvjament inti issaħnu qabdu mal-elettriku 50 minuti jisħon u jdum 8 sigħat tista' ngħidilkom fiċ-ċert għax jien għandi wieħed u nagħmluh fil-għaxija u sa fil-għodu jibqa' sħun. Però ta' saħħan idejk u mbagħad indaħluh fis-sodda jsaħħan inna sodda u saħħan saqajk fis-sodda. Għandkom kuluri differenti għax hawnhekk għandna dan u għandna dan. Eħe, xi kuluri differenti, dan huwa 15 euro biss. 15 euros biss, morru għand il-Konimex. Tordnaw tnejn 25 euro ġifieri. Ew ġifieri terġa' tifrankaw, ġifieri minn flok tnejn 30 euro tiġik 25 euro. Eżatt. Tajjeb, u mbagħad hemmhekk x'għandna. Hawnhekk għandi xi ħaġa interessanti, din hija magna tal-pressjoni. Ħafna nies ibatu bil-pressjoni u importanti li apparti jmorru għand it-tabib jiċċekkjaw il-pressjoni regolarment id-dar. U dik torbota ma' jdejk u ma tagħmilha betri u inti tkun taf il-pressjoni fi x'inhi biex tista' tirregola anke d-dieta. Kull 125 euro. Eżatt. Rita jiena nixtieq nirringrazzjak talli ġejta hawnhekk bħalma ngħid dejjem ma jkollniex iċ-ċans il-nuru kollox, però importanti tibqgħu dejjem issegwu x'aħna jkollna messaġġi promozzjonali differenti. Morru għand Rita, l-istaff tagħhom ħajnukom żgur, Konimex, troq il-pitkali ħattar jiftħu anke l-ħadd fil-għodu. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba' saq u king size dorsi l-Alizir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Mela tinsew tibatunna l-messaġġi tagħkom fuq 50615013 u grazzi lil dawk kollha li għamlu kuntatt magħna x'hawn min jgħid li m'għandix Facebook wejn allura il-messaġġ permezz tal-mobile ikun iktar faċli għalih jew għalija. Grazzi lil Rita u grazzi lil Konimex li għajnuna biex inwaslu il-programm tagħna Espresso aktar messaġġi promozzjonali aktar tard matul il-ħin tal-programm tagħna b'diversi offerti għalikom l-espressini tagħna. Però issa wasal il il-ħin, għanna naqra fanfarra u hekk, eh? Redent. George. Naqra mużika hekk, ħan introduċu il-missi, għax demmu nippreparaw xalli. U l-band. Li fettil, li fettil dak il-ħin. Emmija, good morning. Titi toħroċ tisfera li għaredin. Sinu?
Tlek t-toħroġ t-sfen għalija. Rajt! Ħanejlek, suppost n-qumulek bil-wifqa u hekk. Prozi. Bonġu. Good morning. Kif inti? Jina tajba. Inti normali tqunk min, jaxi tqum tfal. Biex kien tqunk, le? Jina, qumżu sul 5-5 u nofs. Automatikament, għamma, għab fil-sajf. Ma vattor qot kmini? Jina rot kmini. Jina ma d-dissa d-dissa u nofs, ma għapax nirraġuna. U jek jitlu jordu tfal, nitħollar għodna għat-televizjon immum l-ewel li tlaq. Imma jina persona ta' filodu, namel ħafna xogħol filodu, ħafna darek, nlesti d-dari, nlesti ħafna xogħol. U nemmel li t-tistri, jien ma nafx inkuna jiena u nikkonċentra. Bħali. Allora norqod sew. Isma' li naqra, jiena preparajt naqra mistoqsijiet għalik peress li inti. Kemm il-ħobb inkun mistiedna jien. Vera? Għax ma nafx tinkwieta xi tiġri. Xi tiġri mhux hekk. Inti mill-mistiedna prinċipali tagħna, aktar tard aħna jkollna dik li ħafna telespettaturi jkunu qegħdin jistennew għax imbagħad anke norwa fuq Facebook Agnes Skwoner, Differi Agnes Pandolfino tagħmilek is-sezzjoni tagħha. Tajjeb pros. U aktar tard niklu xi ħaġa. Ukoll. Imkien ma sabex inwert id-dalgħodu. Kemm ġiet tajba surprise. Isma' li nara dejjem assoċjata mal-programm ta' trabi u trobbija. Jien naf hemm fil-passat ħajja dal-aħħar snin dak li jgħod. Bla dubju huwa suġġett tal-qalbek. Però xi ħaġa li ġiet hekk stint u interess naturali għax inti omm, jew xi ħaġa li jisek interessajt ruħek fis-suġġett u allura xtaqt li tagħmel programmi fuq hekk. Jiena meta kelli l-kbir li huwa ġifieri laqgħa. Kemm għandu żmien? 15, ħajlaq 16 issa, 16-il sen ilu. Kont bajt naħdem sal-aħħar. U mbagħad kelli l-baby, mbagħad waqaf bis-sena. Għax dak iż-żmien kont naħdem mal-gvern u ħadd il-maternity leave u kont id-dar u tipo saf kif tkun bniet ma tħobb taħdem u tara u dejjem naqra fuq parenting u hekk. Iżmogajt fuq hekk. Eħe, eżatt, bil-baby u taf kif l-ewwel baby taf xi tkun tittamil kollox bl-eżatt. Jekk taqlu l-gażaża, issa ġra traċedja. Traċedja kbira, nafx ġifieri f'dan. Issa mbagħad sattilet miskin. Tiġbolu t-tifisilu. Imma niftakar tant kont. Ma salsel. Kontant kont naqra. Illi kien hemm ħafna affarijiet li xtaqt naqsamhom ma' telespettaturi, kont id-dar. U kont affiċinajt li miex 2000 dak iż-żmien għattilhom isma' għattilhom għandi din l-informazzjoni kollha. U nixtieq tipo nibda naddija u kienu għemnu fil-programm mill-ewwel. Ġifieri sol interess ġi fiż-żmien li tkun tiddar bit-trobbija tal-ewwel tarbija. Fiż-żmien li kelli l-baby. U isni minn hemm. U mbagħad ġiet sabiħa ħafna għaliex. Isni meta nagħmel il-programm nibda nitgħallem jien u nifhem jien. U isni mxejt magħha, mbagħad kelli t-tieni, mbagħad kelli t-tielet, allura isni. Dik vera, għax pereżempju aħna nhar terba jkollna l-pedjatra hawnhekk, Dr. Joseph Mizzi, awtomatikament mbagħad jisek l-aħwa. Fija jisek tistaqsi mistoqsijiet u titgħallem U titħol, u jien itħol, per eżempju, fil-lat psikoloġiku, nibda nifhem anke jien kif trabbejt. Allura. Qed issemmi l-lat psikoloġiku, inti vera l-università studjiet il-psikoloġija? Mela, mill-sentej, l-aħħar sena ma miltix għax kelli lectures kollha wara l-offsinar u ma ridtx inħalli t-tifel u psychology tħalt wara l-kbir, ġifieri. Ġifieri mhux. Kellu xi tu kont nieħdu miegħi. Ok. Joqgħod jagħmel, joqgħod inġiblu l-krejons. Ħsibtek l-estate il-terminu tal-iskola normali? Jiena kollox bil-maqluba mill-twejn. Jien l-ewwel għamilt six form mort naħdem kont Arusa żgħira u mort naħdem mal-gvern. Meta mbagħad dan bagħad għamilt kollox wara. L-università mort wara li kelli t-tifel, mort id-drama. U ġifieri studjajt sentejn il-psikoloġija. Psychology. U jien kont nafas l-iktar, kont nistudja l-iktar social psychology li kien iktar għandu x'jaqsam mat-televiżjoni, mal-medja. Ma' social networks u kien sabiħ ħafna. ħafna fil-fatt kieku. Kieku ma taħdimx fix-xandir. Issilek fix-xandir, kle. Ili minn meta żewwiex, jiġifieri xi 18 years. Bidda xi nsaq. Kieku ma taħdimx fix-xandir. X'tixtieq li taħdem? Aj, ma dil-ġimgħa kont midwife naħseb. Midwife? Vera, għax inħobbhom wis il-babies. Allura naħseb jew xi ħaġa li għandha x'taqsam, anke xi ħaġa jien joġobni ħafna s-surgeries u hekk joġbuni ħafna. Fil-fatt inti fil-mjajt anke twelita l-programm. Eżatt, twelija ma tagħmilli l-ebda anke meta kelli ċesarja bit-tielet wieħed, jien niftakar kien hemm dik tal-bozzozz taf kif u rajt għatija u ma tilhomx li qed nara kollox u rajt kollox u isni mhux jien. Rajt il-baby ħireġ u hekk.
ma niddejja laqas xej. Mhux bħali, eh? Le? Niftakar meta wrejt nil-filmat ta' twelid. Iwa, inti bdejt bdel kuluri. Impressjonajt ruħi, għaltwina, tlieja naqra l-tiħnu riki. Ta' twelid. Ta' twelid. Le, le, impressjonajt ruħi. Imma jien xi ħaġa li kollha xa. Arambat, mhux ħammur pereżempju child care jew teacher. Tajd li issa inti tħobb it-tfal daqshekk u vera nħobbhom it-tfal. Imma m'għandix il-paċenzja, jien vera nagħmel. Mela kieku ma taħdimx fix-xandir, Clara Jo Swordway. X'aġ hekk kont nagħmel, midwife jogħġobni. Min jafek? Issa jew nkella xi ħaġa fl-isports u issa. Okej. Sambat morru għalija. Sport u kollha. Iħan nitkellmu anke fuq xi ħaġa fejn jidħol anke l-isport ma' Clara Jo Swordway. Min jafek jaf li għandek sens kbir ta' humor, sense of humor. Però opinjoni. Fil-ħajja tal-lum, tista' tiċċajta b'kollox? Jiddependi l-momenti u jiddependi kif. Jien naħseb inħossni sensittiva naqra għal ċertu affarijiet. Ġiet tiċċajta b'kollox u tieħu pjaċir iddawra ċajta, imma noqgħod ħafna attenta. Xorta anke meta konna fi żmien iż-żu pereżempju, jien naħseb l-iktar waħda li kont noqgħod attenta. Riservata u konservattiva. L-iktar waħda li kont noqgħod attenta. Għax mhux kulħadd tkun taf. Min xiex għaddej, taf kif jista' jkun li jara b'mod ħażin. Mbagħad taw minnu taċ iż-żejjed taw ma jieħu xejn ma tistax. Ja, għaliex isna xi kultant eħe hawn min jiġifieri. Ommi ma xi dwejja. Ħanorik naqra ritratt hemm ta' filli għaw xi jumejn ilu waqgħet it-tieqa u tad-dwejra. U din bejn li sa hekk heartbreaking għal kulħadd. Li vera. Però spiċċat ħanuża l-kelma farsa nazzjonali. Ejwa, vera. Diveri, ma nafx jekk minn naħta d-direzzjoni. Ejma, ejja, ejja. Sa spiċċaw, għamlu Santa tal-mewt tat-tieqa. U vera ħelwa, minn sija minn oħta l-ġebla tal-ġenerali, xi ħaġa kien. Rajta, ejwa, rajta. U jien terġa' l-iktar. Ara, jien. Per eżempju, bħal din, xi ħaġa li titħaq biha. Jo xi ħaġa li tgħid jien naf qed titmelħu bil-mejtin jew. Ħana għajdlek ara. Jiena dispjaċini għax jiena jogħġobni ħafna jien l-istorja togħġobni ħafna. Bla dubju. Imma mbagħad ħanik. Isma' wasal l-espressu ta' nirringrazzjak. Imma mbagħad pereżempju kien hemm klib bħal di ma nafx xejtix ta' John Travolta. Minn daw il-ġifs li għamlu fuq da u da John Travolta se jere. U da John Travolta issa nibatilek se jere. U bildi waraj. U kitbulu hija ġoni ma l-ħaqtix laħqet waqgħet imma kif qed jagħmlu vera tad-daħ u b'daqshekk imbagħad ma nara xejn ħażin fil-tieni. Issa inti għamilt żmien fejn kont tiddaħħa u tagħmel shows kif tkellimna fi żmien iż-żum. U qed tgħidli li kont iktar waħda li sek hekk. Dejjem niġġieled. Toqgħod lura milli għal ċertu ċajn. Dejjem niġġieled. Dak huwa żmien li għadda, diferi jien naf biex narawk f'xi parti komika jew jien naf xi stand-up comedy. Tgħid hawn min jgħidlek isma' pereżempju issa ma nħossniex kont nagħmel jien pereżempju ġieli ngħaddim minnha qabel kont nagħmel ċertu programmi pereżempju jien naf produzzjonijiet is-sibt u l-ħadd. Per eżempju, fil-moment tiġi xejn li nagħmel programm il-ħadd, per eżempju. Laqas jiena ma nistax nimmaġina ħalli nkunu fil-programm u nitqgħu imma at this stage għadni ma nistax. Per eżempju kontu tilbsu kostumi. Dikafobija saret, kif jibatu li għax invit. Per eżempju, nkun naf li mhux sejra bil-kostum għax niddejja. Strina. Ara naqra, mhux għax dak kien vera żmien sabiħ. Le, le, mhux qed ngħid. Ana mhux qed ngħid jekk hux żmien sabiħ jew jekk timmissjaħ xi wieħed. Jien qed ngħid, Clara Jo Swordway, kienu jkollhom pereżempju naf it-tuha parti naf stand-up comedy, pereżempju bħal. Ki ara jiena ngħid. U li trid tinnaf tilbes ċertu kostum u tittej ċertu ċajt. Jiena ngħid li jista' jagħtil każ il qudiem nagħmel one, imma one off it would be. Li jkun hemm xi ħaġa u nagħmlu. Ma mhux fil-linja. Le mhux isniqbistu dak il qajja. Ta' bujli ta' ġoni. Ma kemm hux għaddaħ tifittixha. Dik vera tħaqq biha jien. Tajbieda, tajbieda. Grazzi d-direzzjoni li sabuwilna wkoll. Mela diffiċli biex nerġgħu naraw kemm. Ma nħossniex naħseb, qlibt naqra. Qed insemmu r-restar għamilt żmien anke f'partijiet serji. Per eżempju, naf niftakrek f'Santa Monica, per eżempju. Tannija. Li kien vera drama tajba.
Insek narak qtajt naqra mill. Xej kollox, fil-verità ngħidlek. Imma x'tirrifjuta. Dis-sena pereżempju batwalija biex nagħmel drama, pereżempju, imma ma tistax wejn kif nista' jien immur erba' darbiet fil-ġimgħa nagħmel mis-sitta sa nofs il-lejl u tfal x'tagħmel. Biex tagħmlu dak ix-xogħol jew tkun għadek single jew inkella tkun rabbejt u telqu mid-dar, issa forsi nagħmel dan nagħmel jekk il-bambinitin il-ħajja parti sa nanniet. La jikbru jitilqu l-barra. Imma d-dissej ma nistax inħallihom kuljum jien. Id-dar waħedhom taf kif u meta kont għamilt tan-nieqa niftakar kienet kelli t-tifla u l-patt u l-kondizzjoni kien li jiġbru l-xeni kollha f'daqqa u kien limited, kien 13 programs biss u kienet kedda kbira lija. Illa l-istili sul-ħajja ma nistax, ma tistax tagħmel drama, x'drama fih. Sejna nafri taħdem ħafna, ġifieri imma sorta. Imma ndawwar. Filgħaxija dejjem bejni u bejn raġel dejjem inwaslu tfal pereżempju, sa ħalli neħu l-laptop miegħi noqgħod naħdem. Fint imma ma tistax, għax jihdu għu. Kilir, għan nifqo għaw nekka lissa. Tajjeb, insert tibqa maħda. Tajjeb, nistamlu l-ek naqra espresso, jek tkun trid naqra xaħġa mil-ċina. Nifdu l-permess ta' sebex xin imma iħallina. Sadan it-tant jinsa nagħmel il-birdies ta' One Club, għalli xaħna bħal ma taf għanna l-fan club tagħna. U illum huwa il-ġimgħa u allura nagħmlu il-birdies ta' dawk li għandhom il-birdej illum u anke għadha s-sibt. Mbagħad hemm Agnes's Corner flimkien ma' Clara Juice Ordway. Insomma, sezzjoni oħra ma' Claire, niklu flimkien nibqgħu magħna. Ħammar għall-birdies. Happy birthday lil-Victoria Vella mil-Mellieħa, Melvino West minn ħaż-Żebbuġ, Jesmond Kutajjar minn ħal-Tarxin, Joseph Abela minn ħal-Tarxin, Rita Farrugia minn ħal-Għaxa, Alfred Merċiqa minn ħaż-Żebbuġ, Maria De Guara minn Rabat, Carmen Schiavone minn Żejtun, Rita Colina minn Gargur, Salvina De Giorgio minn ħal-Ormi, Matilda Schembre minn ħal-Ormi u Carmen Palmier minn San Johnny. L-aħħar kemm hawn minn għandu l-birthday illum, grazzi li intom parti mill-fan club tagħna. Il-fwieħa llum tal-birthday, grazzi għal Poland Waters, di perfumer it-Murant Alfred Merċiqa minn ħaż-Żebbuġ, fil-waqt li l-cake imurant Rita Aquilina mill-Gargur grazzi għal James Caterers. Immarru għal dawk li għandhom il-birthday għada 11 ta' Marzu, Tony Mallija minn ħaż-Żabbar, Vincenza Riket mill-Kalkara, Agnes Borċe, ara waħda bħal Agnes, mill-Mellieħa, Paul Grek mill-Gżira u Joseph Camilleri mill-Fgura. Il-fwieħa għada imur għand Joseph Camilleri, fil-waqt il-lil-kejk imur għand Paul Grek. Grazzi li intom parti mill-fan club ta' dan l-istazzjon, jekk tixtiequ tissieħbu parti mill-fan club tagħna ċemplu 21-657-022 hemmhekk ser titkellmu ma' Alfred Ketkuti ta' One Club u tkunu parti mill-fan club tagħna. Grazzi li tissapporti għaw dawn l-istazzjonijiet. Ftit riklami u mbagħad immorru fil-ċina naraw fiex wasalna ma' Sebastian il-kok tagħna u dalwaqt Agnes's Corner għax naf li tkunu qegħdin tissennewha. Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbigħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, kien kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited ta' ħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Joseph Brincat Limited. The company with 85 years of dedication to the hairdressing industry in Malta and Gozo. Supported by the finest professional hair brands in the world. TCTC tal-im l-esperti, korsi tal-ICDL, ICDL Advanced, Computerized Accounts u korsi tal-tfal tal-Robotics as-sajfi li ġej
Testijiet tal-istidijiet kuljum u opportunitajiet ta' talim individwali ġewwa naxxar raħal ġdid u għawdex. TCTC hija skola kreditata mill-NCFAC u istituzzjonijiet internazzjonali bħal ECDL u CTN Guilds. TCTC, garanzija ta' suċċess għalik. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafhom waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence of Hostery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hostery. Tużax detergenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hostery, garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 9925555111. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Il-vjaċ li jmiss, għal-Kalabria, vjaċ mill-lisbaħ mill-26 sa 30 ta' Mejju. Nitilqu bl-Air Malta u nżuru fost oħrajn Reġġjo Kalabria, Capo Vaticano, Tropea, fost ħafna aktar. Waqfa shopping naturalment ma tonqos miċ-ċentri kummerċjali kbar ta' Katania. Lukanda komda ħafna bil-pool fuq bażi halfboard. Titlifx dan it-tur mim li divertiment li taf toffri l-Kalabria u n-nies tagħha, flimkien ma' ikel tajjeb tal-lokal u veduti mill-lisbaħ. Ċempelissa fuq 9949-9072 għal-aktar dettalji u r-riserva l-postijak għax il-Kalabria qed tistennik 99-49-9072. Dak x'inhu? Dak x'inhu? Raxi ġmila. Konna nafu għax x'ġej, jienu, jiġifieri. Is-sena li għaddiet l-Ikirix offra esperjenza dimentikabbli ġewwa l-Filippini. The challenge was that we have to meet you. Is-sempliċi dajja l-isbaħ ħaġa ħajja, waħna di ħaġa għandix maħna. Din is-sena, pajjiż ġdid. Parteċipanti ġodda. Esperjenza oħra unika. L-avventura tal-Ikirix mit-2, 3 ta' April fuq 1. Nidbismu kull filgħodu ħbieb dan huwa espresso. Aħna sebex jien apparti li nkunu live fuq it-televiżjoni, nkunu live ukoll fuq one.com.mt ara kemm qed nagħmluk popolari ta' ġifieri. U nkunu live ukoll fuq Facebook. Il-bira minn għalija pereżempju bagħtilna xi ħadd kienet isegwina minn fuq tal-linja. Għax pereżempju nkunu live fuq Facebook. U llum tiskanta bagħtilna xi ħadd għalna bonġu from Australia. A nice beautiful sunset here. Jiġu minn Agnes. Imma grazzi għal Facebook, peress li nkunu live simultanjament fuq il-televizjoni u fuq Facebook, ikunu għadin segwuna minn ħafna u ħafna postijiet. Per eżempju, għamni kun ġoċi kafeterija, per eżempju, waqt li tieħu kafe, waqt li tieħu espresso, hot chocolate, ikunu għadin segwi espresso tagħna. Tifhem? Ħanidħlu naqra fuq il-Facebook qabel inkomplu naqra mal-kok tagħna u naraw il-kummenti illi deħlin. Għaliex aħna dnilhom lit-telespettaturi tagħna llum li jridu jiktbulna għal Sebastian. Ħa naraw b'dunix, tajjeb. Mela, Melina Felice qaltina bonġu l-bella kumpanija.
Lucy Camilleri, bonġu li kulħat proset. Sissa lebda wieħed indirizzat għalik, eh? Jekk m'hawnx messaġġ wieħed ngħidlek iż-żarr magħhom. Gloria Nkalle. Ebbinta xi ħaġa. L-ewwel sajjar u mbagħad żarma. Gloria Nkalleja, bonġu li kulħadd ieħor, m'hawnx ieħor għalik. Anna Camilleri, bonġu li kulħadd u proset ta' kollox wejn hu Agnes. Laqqa semmewk. Mirjam Kalleja, bonġu li kulħadd u proset ieħor. Mary Shriha, bonġu wejn hu Agnes u Sebastian. Vera jaf ikompli magħkom. Good day, ej, alright, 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 semmuk, semmuk. Mary Shriha, mnitinna dak il-witch u koll daħkan. Rosanti, bonġu sbieħ, have a nice weekend to you all. Sebastian, very handsome guy. Hey. And a good chef. Dihlin, Lucy Gallia, mnitlek attusem. Attus. Ejwa. Marisa Jules, bonġu wejn hu Agnes, weekend it-tajjeb. Mariet Borġ, bonġu l-kulħadd, nimmissjakom fil-weekend, proset u grazzi tal-kumpanija. Tgħidna d-domozzjoni, nibdew nagħmluh fil-weekend. X'taħsbu? Janika Grixti, bonġu t-tim kollu. Marian Gallia, bonġu wejn hu Agnes u l-kru kollu u l-weekend it-tajjeb lil kulħadd, proset tal-programm bħal dejjem. Lino Grek, bonġu l-kulħadd, Agnes jekk wejn jerġa' jsaqsik fi x'int hu. Ejdu mhux fi x'int qajjem nil-iżverjerin. Ħaħħaħħa. Ivon Karabot, għaltina bonġu proset, Josephine Paċ, bonġu, Paolo Bungajlas, bonġu, ħbib il-ġurnata tajba l-kulħadd, ara kemm diħlin messaġġi, dal-għodu. Katja Mari Paċ Farrugia, bonġu l-kulħadd, Giuli Abela, bonġu wejn Agnes, u Sebastian proset ta' t-tisir, ejja, għandek ieħor. Bonġu wejn, Lucy Buġeja, bonġu wejn proset tal-programm Espresso, rajin dejjem narax u sellili għal Agnes, bye u good day. Dinja Kolina, bonġu l-kulħadd, l-aħħar wieħed proset kemmu tal-Life Sebastian. L-aħħar wieħed. Kemm ċekċikom it-kuzzarini. Ejt lill-Agnes, xi. Li anka jiet tal-Life, inkwitiżjed minn. Inkwitiżjed minna, oqgħod attent għax tqaxrek. Ara. Dal-ħodu. Ara. Koni Grek għaltina bonġu l-ġurnata tajba, Marian Mizzi għara ħnaqra inti ġorġu xandalment għalik. Alright, kun naqra paċenzja u iġibba. Tam ninnix problemi ma' telespettaturi tagħna. Dak ara, mbagħad Daniel J. Pezzani batinna dak ir-ritratt minn mill-Awstralja. Grazzi Daniel, ta' grazzi ħafna. Aktar kommenti naqra u aktar tarx hemm wisq kommenti. Mela fiex wasalna ħabib tiegħi. Mela waqt li kont tagħmel kommenti tfajt ħafna mel ħobżar fuq il-ħam. Importanti li tfalu ħafna. Klera ġo sort, ma jarax naqra tal-ħamsa tiekol aktar tard, eh? Għax aħna ħanaqluh. Mal-għar ġo taġen jahraq u l-melħu l-bżar jinħaraq, fimti għamel jisu krass. U minn ġo għan servuħ medium. Sena nara, għabilt mulli għalla ħam taċċan, għax jinkel għan ħawdu mit-telespettaturi. Il-tartatin. Kont għan nispiega il-bicċa u mura lijom. Orrej. Issa il-tartatin kif forejtom qabel ma tenti tlajt iġri fuq. Għato għan tfal wahda tonda u għada kwadra. Isma tlajt iġri fuq. Għax nsejt ċekart, ta' bħu jgħatmux li. Għara mi għakina. Il-program ta' bat mi għaj. Bajja zbux li iġġara xaħġa. Le, bismu. Mort nizri fuq. Għadzi. U għankunu li. Illum. U ħankun onest miegħek. Ċempilt lil Dorien mill-uffiċċju u ġabithom li hi l-karti. Nirringrazzja l Dorien. Alright? Mela over. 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 Mela ġol tont u ġol kwadru għamilt il-lejer ta' ċerri tomatos bit-salza. Għamilt il-puff pastry u nistgħu nuru l-hom qegħdin nofsessira. Alright, mela ħan nuruhom naqra. Hawnhekk għandna l-kwadra. Żommhom naqra hekk, ta'. Żommhom naqra hekk. Ek, et tara? Ek, emmanna l-kwadra. U taħt għanna t-tonda u koll. U taħt għanna t-tonda. Era? Alright. T-tonda tajta si plat bħalu, tajtu u għamilta fil-bib. Mela, għarib tijaj, iċċanga għet li t-fajtila il-bżar u l-mel. Mel? Neħe? Fajt ħafna, għanerġet iktar bżar. La t-fajt ħafna għalfi għanerġet t-tfa. Ma t-fajx bizzejiet. Għax dak skont il-gosti. Mbagħad skont il-kosti, imma f'dal każ itfa'. Ħalli miċċaġġ itfajt l-iktar bżar u melħ. Daqshekk. Ma tfa' għax qed nara t-tewmem. It-tewm mbagħad kan itfa' wara t-toma. Mela ħalli tihom naqra l-ingredjenti tajjeb, ħanagħmlu l-aħħam taċ-ċanga mixwi bir-rukola u insalata tal-parmiġġan. Mela għandek bżonn 200 gramma l-aħħam taċ-ċanga, melħ u bżar, żejt tat-tisir, biċċiet tal-parmiġġan,
cherry tomato u zejt tal-ħwawar. Ħatibda? Ija. Ħalli għal minuta minn xi ħaġa. Għandna t-taġen. Mux toqgħod tgħid li jingħatla ħrabt fuq. U hija era. Eh. Taġen jaħraq ħafna. Għand fa żejt. Mhux għajn fa żejt fit-taġen, kellha jaqbad. Eh, alright. Tidilku ġo fih sewwek. Malek issa d-direttur jinkwadranna. Eżatt, grazzi eħe. Mhm. U ħanibda billi. Għandi waħda. Ħana. Jifri z-żejt sfajtu direttament fuqa. Ek, nagħmel oħra. Mela dal-waqt Agnes Pandolfino tintervista lil-Klera ġu Swordway. Fis-sezzjoni ta' kull ġimgħa Agnes's Corner. Mela sa ser tagħmel jiġifieri. Ħadtija naqra kulur. Intu għal kulur minn ġiex naħadd. Qed nitfala' żejt. Naqra aktar żejt. Dak iż-żejt tat-tisir jew tal- Zejt tat-tisir. Alright. Hawnhekk. Hemm it-teknika. Ċek ċik ta' qaltlek dik. Mbagħad il-laħam. L-importanti meta taqli hekk, terfgħu u ż-żejt iddaħlu taħtu. Tara. U ddaħħal iż-żejt taħtu, ħalli jinqela sew. U nħallu hekk ħajħu l-kulur. Issa kif indawwar u naqleh minn naħar oħra. Nitfallu t-tew sħiħ, nitfallu naqra satar u fil-kassier ħanitfallu l-butir. Issa kif ma titfallu l-butir. Proset. Mela, ipprepara biex tintroduċi il-ġingl ta' Agnes's Corner. Toqax teċi taru, hekk se. Le, mux għanet, imma. Għax tiġa nibda naraħ. Jiena ħseb mill-ġimgħa l-oħra daqshekk. Le, ħanamluha, ħanamluha. Però qabel nintroduċu l-ġingl ta' Agnes's Corner, nixtieq nirringrazzja lil ħafna telespettaturi u di bis-serjetà li tibatunna kontinwament fuq il-paġna ta' Facebook. Niltaq anke ma' nies li jgħidu lill-aħwa wejn kemm ikollkom kummenti fuq Facebook. Dan grazzi għalikom l-espressini. Ħankompli naqra xi kummenti. Helen De Gabriele qalt li bonġu Sebastian, very nice. There you go. There you go. Isimaw, isimaw. There you go. Lilian Zeraf qalt na bonġu Sebastian jaf isajjar u jisfen. Ettaraha. Jisfen ma nafx, eh? Jisfen ma jafx, jaddatta. Rita Farrugia, bonġu Wayne, hawn qiegħed il-vidjo li semmit l-ekler. Eh, alright, orejnek ukoll. Giulia Bella, bonġu lil-kulħadd, li kell modern tajjeb. Proserpina xef. Jess Lark Butler, bonġu proset lil-kulħadd. Lilian Camilleri, weekend it-tajjeb lil-kulħadd. Dorian Muscat, bonġu lil-kulħadd, proset Sebastian u meta trid ejja sajjar li għall-familja. U jien noħodha. Doris Giorgi Kluna, bonġu u proset tal-programm Sebastian vera gustus u bravo. Ara sandek, ta' dal-ħodu. Kirby Xkembri, bonġu li l-kulħatu specialment l-Legnis vera tal-ġen u proset ta' kollox. Michelle N. Camilleri, bonġu from Nadur Gozo. Inselmu lil-Lawċin. Il-weekend it-tajb li l-kulħatu proset tal-program wejn. Annunzjata Eiling, proset tal-Sebastian Biz, dan, eh? Ettara. Kawki Misha, hello Misha. Bonġu wejn Sexy Tree. Seksiw, jiena Sebastian u Agnes. Imma Agnes, naħseb Agnes liktar. Ċensina Spanjol, bonġu Wayne u Agnes u Sebastian vera tal-ġen, komplu sejrinek. Rita Seguna Flask, bonġu ħbir Sebastian proset tal-ikel, Wayne mortiġ rifu għal-karti, jow għal-toilet, ħaxa le, għal-karti. Għal-karnis indonaw? Le, għal-karti. Agnes. Sfaqqet. Idħol lura fl-istudio, sur direttur. Ara ma nikxifx minn mar toilet. Ara ma nikxifx minn mar toilet. Ma xintajt. Għax jena waqt il-reklam, jena waqt il-reklam għettilom mim il-kċina. U tħalt fil-kċina. U tħalt fil-kċina. George Otquit. George Otquit. Ma namlux reklami. Ma namlux reklami, all right? U tħalt fil-ksina, ma t-ramix xef fejnu? Fej kon, siħbi? Mortiħu kafe. Mortiħu kafe? Għara z-zabulek. Għara z-zabulek. Mela, ħbib. Għalik, ma t-tlajt t-tlajt t-ġri.
حبيب وصل الحين لسا باش نفك وفوق كلوزا كلوزا بالموت قبل بالموت عنا لحم بالموت خليك من اللحم اللحم تيجي من اللحم يبقى ديهل يبقى ديهل يبقى ديهل سور دريتوت ايه عندنا ديك الخارصة سيدوشنتي ايه وتنترودوتي اجنسس كونر Għalkom għal-Agnesis Corner number 11. U l-gest tal-lum, Claire Aġuż Oħtwej. Esset ninduna xkun int Oħtwej. Le, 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 ma nġiġ minnu. Ele? U somma bxie mot nġiġu għahna Malta Zajra. Ehe. Iġi bxie mot. Esset ninduna xkun jom, ok? Nisa, mandi pjaċir, Claire Aġuż Oħtwej. Jina u koll, onorata li għed t-intervistani. Vera? Inti prava fuq il-televiġinu għek għax fittix, ovvja kellim fittex fuq, ekku? Terġa? Bil-fors, bil-fors. Għaw, sib trafik intu ġeja, jow mux daqsib? Ma tanċ ta. Ma tanċ. Ma tanċ, li tajjeb jinti. Għaw, jina smajt li jinti tajċ kem ta' fissu, eh? Jien? Ijwa, maġbin kam inti good driver u darba smajtek tajt f'intervju illu naqram. Li jinti taħseb li aħna n-nisa aħjar mill-irġiel fis-sewqan. Mela. Vera. Multitasking, tista' taħseb ħafna iktar affarijiet f'daqqa. Eħe. Tifhem? Allura, tista' jekk ikun lek xi panic ġej u l-babyk hekk inti tista' tkampa ma' kollox. Imma raġel diffiċli biex jagħmilha għax aħna kapaċi nagħmlu ħafna affarijiet f'daqqa. Eħe. Insomma, jiena fis-sew tal-multitasking naqbel miegħ. Imma fis-sewqan ma naħsibx li l-body organs għandhom x'jaqsmu jien. Għaliex? M'għandhomx jaqsmu l-body organs tkun female, male. Eżatt. Għamin jekk tkun ta' fissu, tkun ta' fissu. Eżatt. Ijien, imma m'għandux jaqsam minn inti qed tgħid fiżikament imma inti biex issu irid ikollok moħħ. Irid ikollok moħħok hemm, iwa. Ejwa, ejwa, ejwa. Allura. Qed tkun tgħidlu xi ħaġa, r-raġel tgħidilux waqt li qed isuq għax ma jiesek ma jkalkulax żgur. Fimt għax moħħu jkun hekk biss. Eżatt, issa jekk jgħidu lili, jiena nkun nista' neħli. Fimtek, sewwa qed tajt. Isma' inti kont tagħmel il-kickboxing hu. Il-laħwa x'għed issemmi. Għamilt xi ħabta tagħmel il-kickboxing. Ħabta eżatt. Issa per każu kif ikun ġejblek punching bag, freestanding. Tamlinna wahda għanurik il-litrat, tara. Ma nara. Xaturini. Għanurik il-litrat tab, eh, kara. Eh, ui, għadni niftakar naħseb. Punching bag. Vera, tamlinna wahda. Le, fem, mandiġ daqseg flexi. Billi għax tiktis is-training għalija biex tamela. Ma tabi blidej, ma tamelix flok bissa għaj. Ma tamelix il-minħanti għal-wej. Wej! Wej! Miski! Isma hi! Għax insejt n-nizlu fil-props il-punching bag, toqodinna naqra! Toqodinna naqra wej! Inti għalik mux xorta! Inti għal-wej, inti għal-wej! Inti għal-wej, mux xorta! Miski! Mux xorta, lik xarra blu daqtej! Ummel, inti ummel! Juqot, juqot eżadda! Tejd la qalbi ħarab, ta' meta najjatlu, jahrab! Dejjem jahrab! Ikun jaf li ġej ġaġa! Wej, għal xej taħrab, għax di tgħidx kemm tiġri, u xorta tilħek, u vera kle. Ekku, ekku. Issa ċita tiġri Alla jbierek. Vera, God bells you, ta' kemm tiġri. Thank you, thank you. Ara, ara, ara. Ara, mux li pariċ, pariċ, ara. Eżatt, li stess kuluri b'kollox. Pariċ, kull ma juqqas għal flixkun tal-ilma u t-telesel, ċinta tiġi eżatt. Għamilti riċerka, inti? Mella, hi mux jek t-tamer. Prozi, prozi, daċar il-ħat li għadda. Tara tal-moment. Għadni jett nirkupra minna di. Miski, mela ma tantx tista' timxi, għax smajtek tajt f'intervista li tagħmel xi ġimgħa ma tistax timxi. Imma ma lajr kuprajt il-ġimgħa. Irkuprajt tajjeb. Jumejdhom tħażin. Oh, mela mhux ħażin. Proset, hi, proset.
Għaten qablek maċċejta kompliment, eh? Maċċejta wahda mill-iktar daw li jiġru. U sabiħa. Ini, ringrazzjaċ. Ġifiri kompliment, ma tmurx taħseb li. Kompliment kbir. Tifem? Proset, proset. Inti mizzewġa? Iva. U mami ta' three kids. Yes. U ġvera? Two boys, u girl. Jiena naħseb li inti ħajtek kolla. Ta' d-dija dat-tej, para. Għanorik. Il-ħin kollu hekk. Kemm inti brava. Il-ħin kollu hekk. Ara, reġa' daħal wejf hija l-affari. Ara. On my way. Kollox. Kemm inti brava, x'vera l-ħin. Vera, lejn inti jekk tgħix bil-fors. Mela kieku tlaħħaq. God bell. Imma ngħidlek taf x'hemmna qadi fejn jiena nħobb nippreparaw minn qabel, ta' diffiċli biex inkuntart. Le, le, ma jien qed ngħidlek on my way mhux għax kollu ġejja. Għax il-ħin kollu għaddejja. Ejwa, ejwa, God bless. Il-ħin kollu għaddejja, ruħi. Ma tantx għandek choice. Għamil ċek. U mux kullħat tisma, fil-verita mux kullħat illum. U xan kint intin aqal, ma jgnis. You have to. Le, xkalma u. Mux ekku kol. Xkalma u. Imma jena, il-raġel għadu l-Australia ġejt wahdi. Fim tal-lura bħalissa edha naqa. Relax, ettefem. Edha naqa relax bħalissa. All right, all right. Ta' kem jieġi? Imma xismu għax emme l-Australia jina għandi kukudril pet. Snowy. Mala, issa ħandaħħal ħanżir. Bro. Ħansemmih Jurassic. Ġurassic. U issa mala, għalissa qiegħda relax. Għandek ix-xogħol tagħhom imma wkoll. Eżgur, imma bħalma Snowy għadu miegħu wkoll. Għadu l-Australja. Snowy. Il-kokkodril. Frost, kollox opportun issemmu. Mela, mhux hekk. Mhux hekk imorru. Ara tiegħi lej jien għandi kelb ismu George, pereżempju. George! Ħabba tad-donuts! Ħabba fih semmejtu hekk. George, ma naf semmejni George it-tifla semmejtu, li semmeh George. Taf kif fax Ingliż għax Yorkshire. Mela le. Imma mbagħad nispiċċa kulħadd jgħid George. George. Gostus, eh? Gostus. Iwa rajt li tratti tiegħu. Kemm inħobbu. Rajt li tratti tiegħu. Kemm inħobbu wiss. Gostus, gostus. Isu kukkudril jagħmel daqs kemm jagħmel għaġeb kif jisma' ħoss imma bija. Għax daw iż-żar iktar ikunu jagħmlu panik. Imma kemm jagħmel. Iktar ikunu hekk jagħmlu, hekk jagħmlu. Vera. Darba f'intervista oħra smajtek tajt. Li u għadek kif għattaw koll is-sanka waqt tas-sewqan li judu a lot of things at the same time. U vera. Per każu fenna tikol biċċa hops u tifrex is-sodda. Illa fejn rajta din niftakar li kont tisma. Smajtek tgħidha sa flim intervista rajta ma naf. Kemm inti brava. Kemm taf tagħmel ir-riċerka. Kemm inti brava inti. Għax mur ġib lili nikol il-ħobs u nifrex kek u kurrawtek f'dan għamel. Fuq il-lożor? Inti brava! Għaxi, jinti għaskem infarra kuna! Ej, nifrex s-sodda! Imminti, imma jek si t-tamel, u issa ma diġ per eżempju l-ħobza għal-ħajta. Eh, sa' kafena, slu issa, ma xar dan iħu l-kafena, mill s-sodda, ta' mill-affarijiet, u bil-forsi jek t-tamel. Sa' kafena sal, kafe u nifrex s-sodda, ma nikol il-ħobz, forget it. Titi l-ħinin biex tamel għad il-bicċa xol. Għax ħanejdlek, għax nkella t-ġejni għari kolli naħsal il-lodur. Allora jenni kol bil-kwit, unbat nifrex wara, fimta? Ħare, sissa mbat, niklu xaħġa fl-imkinta. Orrajt, unamlu naqqa għelto. Meta trit. T-għor jax għal-wejt, għax dak daqs il-nisaj labla. Vera. Għabbiġ, hiwi jgħamel ġojnin. Basta jgħajt il-nisaj paċ, bċotam kem jgħajtu, għasjiqa. Insomma, mela, qed jagħmilli ċertu sinjali wej minn wara l-kamra ma nistax ngħidilkom għax ċensurati għall-filgħodu. Ħallikom għalissa ħin. See you later. Thank you, Claire.
Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u bi pjaċir nilqa' miegħi lil Karmenu, nsellimlek Karmenu. Grazzi illi tinsab magħna u naf illi anke t-telespettaturi jkunu qegħdin jistennu dan il-messaġġ promozzjonali biex ikunu jafu l-sokk il-ġdid illi għandu Model Elegance. Qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali dejjem ftakru l-isem Model Elegance jinsabu ħal ormi kif ukoll buġibba. Se naraw il-manekkini. Mela nibdew bil-manekkini għandna ħwejjeġ ta' l-okkażjoni hawnhekk qegħdin naraw it-tnejn flimkien. Però se nifokaw fuq l-ewwel waħda ħalli natukom l-ewwel spjegazzjoni, Iva. Ja evening, this palace is 12:40, and once show Derek, u sabi għandha dak il-lace, għandha da xej dak ir-ruġi mbissati, tagħmilha komplement għall-libsa. Karma, ħalli nagħmlu waċċara anke telespettaturi, intom ma ġibux ħafna minnhom dawn. Lo, lo. Jiġifieri, meta intom tixtru libsa, ħadkun esklusiva għalikom. Eżattament. Diver minn ton se tmorru x'imkien u ħataraw oħra bħala. Jrun se ġibu minn di u ħajkolkom xi għaxra. Diver l-ewwel net, le qed ngħidha ħalli l-ewwel net tkunu tafu li jkunu esklusivi. U t-tieni net, jekk qed taraw xi ħaġa li soġobkom waqt dan il-messaġġ promozzjonali, fiċċu morru għad Model Elegance. Toqgħodu staħsbu għax. Infatti għandna klijenti għandna l-fiduċja tagħhom li hekk jgħidulna jgħidula tibqa' sabiħa l-libsa u tibqa' moda. Bladu, ma jkunux. Imma jekk qegħdin taraw xi ħaġa, morru ġront Model Elegance u mbagħad jinħadd fl-affarijiet. Ħa naraw l-aħħar manekkina ta'. Mela qegħdin naraw kappell fuq in-naħa ta' fuq. Eżatt, qiegħda suit vera sabiħa three-piece suit bħala prezz qiegħda prezz tajjeb 95 euro wejn. U vera sabiħa u tlibes anke sa 16 dik. Alright? Ovvjament għandek id-dubletti jibqa' niżen sa taħt l-irkoppa. Dejja, pensil skirt. Mela ħanibdew issa. Diversi tal-biesi, ara wejn, qegħdin off shoulders. Għandhom daqs. Ħanni ħilhom naqra t-tabella ħalli jaraw aħjar tajjeb. Fuq sajż iż-żar għandhom biż-żip wara u ġovanili ħafna. Eħe biż-żip wara daw? Daw mbagħad anke nurhom daw it-tip ta' żraben għal magħhom ara wejn. Elwin? Mela jekk naraw dawn it-tip ta' żraben, tara? Għax tajb li ngħidu li għand Model Elegance issibu żraben, aċċessorji, insomma minn kollox. Tajjeb. Diversi tal-biesek bil-panċa wejn daħlu. Aħna nispjegaw bil-kalma kalm. Ħalli telespettaturi dejjem jifmu u jaraw l-istokk il-ġdid li għandu Karmenu. Għandu toqba fuq id-darek. Vera ħelwin wejn. Imma anke fuq il-peach dik. Jekk nibqgħu niżli naqra l-isfel sur direttur, tistgħu taraw anke naqra disin. Id-dublet tagħha hija fensi. Ok, rosa. Oħra, ħelwa. Kuluri differenti. Issa daw ikunu differenti, dawn hu miktar ħwejjeġ casual mhux bħal ħwejjeġ tal-okkażjoni. Allura dak li jkun jista' jara sizes differenti u x'vera kalmu. U kuluri differenti. Ġifri jkollkom naqra iktar minn daw u x'vera. Mhux bħal tal-okkażjoni. Hemm issew daw il-bajda nkluża wkoll wejn. Però hawnhekk aħna ma nkunux nistgħu nġibu kollox, qegħdin taraw in-numri tat-telefon. Importanti ħafna li tieħdu nota tan-numru tat-telefon u qegħdin taraw anke il-Facebook. Find us on Facebook. Dik ma namlu ix għalxejn aħna. Namluha biex issibu Model Elegance fuq il-Facebook u x'vera kan. Eżattament. Għax hemmhekk taraw aktar mill-istokk. U ntellgħulhom dejjem tratti ġodda li jkun wasal ix-xogħol wejn. U anke l-messaġġi promozzjonali. Forsi dak li jkun bħalissa qegħdin tarawna waqt il-programm, ma dak li jkun jgħid il-aħwa ma lħaqtux mill-bidu fuq il-Facebook tistgħu toqgħod taraw bil-kwiet. Jew dak li jkun forsi jkun qed jaħdem ukoll wejn. Il-biesi oħra jgħid li taw xi nemmen. Ir-roses karm jibqgħu popolari u x'vera roses. Nġew daħlu diversi ta' blawsi soħrajn u koll wejn. Id-derba għandhom anke l-imbroidery fuq id-dar. Ok. Daw il-blawsi ukoll għandhom l-imbroidery. Mela fadlina l-aħħar minuta karma allura ħanuru. Di tibqa' għaddejja fuq id-dar ara. Iva, eżattament, u beda bla safar u bil-fjuri id-darba. Issa jew ġej jarrebbija. Ejja, mela. Jew mela, imma vera moda bħalissa dawn l-imbroidery u x'vera. Wanka żraben hemm għall-magħhom wara wejn. Ħan nara. Hemm ħafna diversi ta' żraben tal-ġins u reġgħu daħlin żraben bil-ġins bil-fjura wkoll. Ara tarawhom, qegħdin narawhom tajjeb ħafna, grazzi d-direzzjoni. Mela dejjem ftakru qegħdin taraw il-messaġġ promozzjonali ta' Karmenu u Model Elegance. Nirisqu naqra dawk kimmek. La vera jli bessa bih. Mela, l-aħħar items karm. Ħalli nfakruhom illi Model Elegance ukoll jiftħu dak in-nofs sanar il-ħadd filgħodu. Diveri dawk illi forsi qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali fuq Facebook għal kwiet id-dar. U tgħidu sma ħin fost il-ġimgħa nkun xogħol. Il-ħadd jiftħu dak in-nofs sanar il-ħadd filgħodu buġibba. Grazzi Karmenu. Grazzi li ġejt magħna u wassaltilna dawn l-offerti speċjali lit-telespettaturi tagħna. Hawnhekk qegħdin naraw anke żraben, diversi aċċessorji dejjem ftakru Model Elegance staqsu għal Karmenu u għal is-saf tagħhom.
Iba t-SMS bismek u kull jomok fuq 506-5013 u fi 30 ta' ġunju li ġej tista' tirbassa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sehem ibad SMS bismek u kull jomok fuq 506-5013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nidħlu lura fil-kċina tagħna, ħajdilna Sebastian fiex wasalna. Mela lejna laħam, medium rare minn nofs. Bil-kulur barra sabiħ, issa waqt li ħallejtu jistrih. Il-juices li waqgħu tfajtom hawnhekk lejtu. Nisa missu dan jew jaħraq. Le ma jaħraqx. Dak kollu kollu tomato. Le ma jaħraqx ta'. Le mela xinu. Serje. Imma mhux kiesaħ. Ejja poġġi hemm. Jaħraq. Imminn ti għandek il-ċirkolazzjoni ta' jdejk hawn ta' dder. Għandi da bis-serjetà. Ma jaraqx. Minti, għara xinu jagħmel. Qed iddaħħal subajk hekk, xindaħħal. Ejja. Ejja, poġġi hemm, insomma tfajt il-ġus tal- Il-juices għax dak tista' tagħmel gravy bihom, tista' tfaħħhom fuq is-salit. Tista' tagħmel naqra krema u plattaġin bih. Dalwaqt imur jaħseb jgħidu. Da tista' tagħmel ħafna affarijiet bih, fimt? There you go. Ora, there you go. Mela, u ħanoħroġ. Illum ħajqbad miegħu. Illum omtek għal Bastian, għal Sebastian, għal Sebastian. Le, jindar tiġib vera dik pjaċir miegħu. Ħanoħroġ it-torti. Anke telespettaturi qed jiktbulek proset. Għax qed nilhom aħna ma insomma. Ejja, m'għandna. It-tarta ten? It-tarta ten kwadra biex tinqasam jew kell individuals u tista' tagħmelhom anke żgħar. Tista' tagħmelhom party size ukoll. Li ħan għamel ħalli ħnaqra jistriħ, un-bat neqlibom. Ok. Un-bat ma ta' neqlibom. Ġifri għalibom, ġifri diġeja taħt. Eħ, tarta t-tin, upside down, bekket l-ektorta bil-maqlub. Ija, ija, bat ġifri diġeja taħt issa. Originalment, Tatin Sisters li huma franċiżi li kienu patissieri. Ija, bekli, li għadu zball, un-bat għaw lom il-pier tart, il-klassik hija pier. Il-pier tart waqatilhom u salvawa u servewa għek. Għadik is-sħan dawru bil-maqlub. Eżatti. Kif naħseb tmur mistil l-anċa ħadd jiservi lek, hekk tgħidlu għamil lek bil-maqlub, taħseb li le taħseb li ħa żball. Normalment jekk jistieħ nek tgħidlu thank you. Eh, mhux hekk. Wiewa jew ħa, pereżempju, imur id-dar imur id-dar il-lejla u pereżempju l-mara tagħmel li bil-maqlub, ngħidilha għan. Naħseb għamilt il-presentation bil-maqlub, hekk naħseb kieku jien, imma grazzi għalik tallimni. Mela. Issa, li ħanagħmel ħanaqbad nislajsi għall-ħan bil-mod biex nurikhom u bad nipplejtja wara. Kif għandu jkun. Ta? U tislajsja. Irqiq. Għax aħna qegħdin nagħmlu laħam taċ-ċanga mixwi bir-rukola u nsalata tal-parmiġjan. Di taljani għandhom dixxa liha. Eħe? Taljata di man soja u xajdu. Lili tgħidlix bit-Taljan sieħbi. Għax jisek qed tkellimni biċ-Ċiniż. Imma ħafna restaurants iservuha bħala taljata di man soja. Okej. Li tkun di. Mela laħam taċ-ċanga mixwi bir-rukola u insalata tal-parmiġjan 200 gramma laħam taċ-ċanga kif qed intaraw melħu bżar żejt tat-tisjir biċċiet tal-parmiġjan, cherry tomato u żejt tal-ħwawar. There you go. There you go. Issa nagħmlu jingle ta' bħalma n-Agnes's Corner jingle. Nagħmlu lek jingle, there you go. Imqatta lesa, trid idoq biċċa. Eh? Le, ma nistax indoq biċċa xi rrid naqra xi kummenti li deħlin fuq Facebook u rridu niftħu l-linja aħna nagħmlu kompressjoni. Ħanna ringrazzjak għalissa ta' mbagħad. Niġu għall-konklużjoni. Mela ħa naraw għax deħlin aktar u aktar kummenti fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. U sa dan it-tant ser niftħu l-linji tagħna ta' 212-27915 jew inkella 212-27916. Giulia Abela, alright, konna qrajn ieħda l-messaġġ. Wendy Alma Hammed. Hello, bonġu, sound mhux ċar. Ma nafx hekk fuq televiżjoni jew inkella fuq il-Facebook imma llum se possa għandna sound ċar għax minn qiegħed fuq is-sound jieħu l-korsi, jiġifieri se possi sound ċar, jiġifieri sa niċċekkjaw naqra. Marian Bonnici proset lil Sebastian, Lilian Paċ qaltilna bonġu ħbieb tal-One TV, sebbaħtuh screen, good day. Natasha Neil Karwana proset tal-programm u proset Sebastian kemm isajjar tajjeb.
Jane Lija, għaltinna bonġu ħbib, Carmen Xkembri, għaltinna inkun nistenniħ għax program sabiħ. Mela, għan nieħdu telefonati, nieħdu telefonata wahda. Tajjeb, telefonata wahda għal kompetizzjoni tar ritrat misterjus 21-227-915 jonk la 21-227-916. Tajjeb, inti għaraftu ritrat fejn hux jien assolutament. Assolutament. M'għandix idea. Idea m'għandi ħin kemm jażlu għom tqal. Issa, meta ċemplu, ser ikellimkom redent bl-edukazzjoni kollha. Għajdulu proset tal-eżamijiet u ċ-ċertifikati. Għaxu jaqbatkom il-pravo. Vera pravo, ta' biex qed nitnejjel bih, vera pravo. Ġifri kif meta jgħidu hello one. Jgħidulu inti tal-eżamijiet u ċ-ċertifikati proset. Alright, għandna telefonata redent, jgħu għadek titkellem magħhom. Għandna. Hello, bonġur. Hello, bonġur, ma konċ naf, kod najlu ma tikkopjax għalli jistaj kunu. Di Marlene. Ma jgħu xikkopjaw dan. Jien, naf, għaz. Zomna, għara għan saqsu, għan istaqsu. Dawarna fuq din il-kamera, ħajam l-inna sinjali jifa jowle. Tajjeb, Marlene, tarana? Tarako. Red, jgħu tinti tikkopja jifa jowle. Ejfa. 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 Mela, Marlene. Għajdle, kolla bravi jintkom. Nuhu pjaċir il-programma naqrawx minn fuqom tafni jintwejn li. Oh, mela, mux Marlene tal-ħamrun. Anka jint, drajtek il-sak. Tal-lum nistenni kemmu gustos il-koktallum. Kemmu kemmu. Ġibu unna close-up. Ma vera, heħelu. Isma Marlene. U kif jamel ta' Araħ, araħ. Corner ta' dita ta' Agnes. Vera gusto ġbejnin. Tara. Da' single xinu? Da' single, għajdenna xi darba. Single għalfne, jisma. Isabel, si net kelbek. Single jena. Single. Kull man di flatmate da. Flatmate da. Flatmate da. Zom, naqra, għot naqra kwin. Mux għalli, għalli. Mux għalli, kbar li. Le, biex nkunu nafu. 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 Inti mizzawġa. Mela, mela. Xinu? Għax moħ nix nisimaw? Għaj, nafse mizzewe ċokol, għandu senju, senju, għaw kol. Għatkun ta' flektakom mdawrin. Mux eħ. Għan għajdurkom kollox, għak tistaqsini kollox najdli. Sebastian Singel. Sebastian Singel. Issa daf sen għamlu fil-kas, nibdaw nirċivu l-applikazzjonijiet. Nitfuhom ġorna u tella wisim. U x'jagħmel? Mur blind date ma? Jagħmel ikla ma' Sebastian. X'aħseb seb? Għal nix taffariet. Għal nix taffariet. Blind date, ma t-mux t-ġu għadha bħali għoxna. Għara. Għaddu. Għaddu x-jaqsa. Kull ħadd sabiħ, kull ħadd għandu sbuħija tiegħu. Minn kull ħadd sabiħ dak tixħallu għadha għoxna m'inti. X'għaddu, kull ħadd sabiħ, kull ħadd. Waħda, żnejn bħal m'għandek dik taħdej kara. Di? Kemm ħelwa. Marli. Kemm ħelwa. Oh, siġmil. Wada zaħira. Siġmil. Thanks, Isabel. Isma, Marli, naċa t-sir il-ħin. Naċa t-sir il-ħin. Ħabib għatir. Kemm ħelwa ġabba bħiċe. Ha, għanda parwardiet. Min ix nisim, ma ktaħ televizjon ma luq kollu jiena. Maħnix nitkelmu, għalek biex tismana. Thank you, Marlene. Ismani, Marlene, għara naqra dan il-ritrat, għara taf xtejt li fej jinsa. Għara biex biex nkellimkom. Ma sa laqbat tejt inna. Għara biex bħal saħajja la dar. U dar ritrat jinnna fin għatma sifrt hille fl-Australia ma morċ. Ejja, wieħed. Tnejn. Ma nafx, mustanaj, da kax ma nafx. Mela, ciao, Marlene. Grazzi. Thank you, Marlene. Ciao, ciao, ciao. Għazlek għatma sifrt, marret l-Australia dik wahda u tajba sifrt. Id-dum ġeja, id-dum 24 hours. Inti tafx il-firi. Mela, ħbib, ħamorru għal-ftit reklami wara reklami, nkompli ma' Clara Jo Swordway, mbagħad għandna l-Espresso Notice Board, għaliex tafu li aħna nagħmlu dik il-notice board b'ħafna attivitajiet. Mbagħad niġu għal-pranzux. Kif toħtok jien il-dik? U x'oħti oħti. Għax oħtway. Ordway. Ma d-dur. Saqsejta dwar kunjoma. Jien kont saqsejta fi program ieħor. Smajta, smajta, kienet għadlek żammitu għax ta' televiġin. Żammitu għax ta' televiġin, i propja ta' bone. Kler ta' bone. Imma peress li jafuwa. Żammitu għek. Mbagħad tgħid għalija ta' nis-sendika. Ma tis-sendika x'biżejjed. Ma tis-sendika, hi, meta jkollok guest. Mur għar-riklami. Mur għar-riklami, hi. Laqna. Thank you.
Għati dera differenti lill-kamra tas-sodda tiegħek u żul l-istabbiliment ta' CBR Limited. Ħalluqa, intu sejjer lejn l-ajruport. Hemm issib varjetà kbira ta' sodod ta' kwalità għolja b'qiegħ verament b'saħħtu u magħmulin kollha bl-idejn. Bħalissa qed jinbiegħu b'nofs il-prezz normali li jinkludi wkoll id-delivery u l-armar fuq il-post. Għandek 70 mudell differenti minn fejn tagħżel, kemm suwed kif ukoll bojot, u ssib kemm isin double, king kbira u queen. Offerta sabiħa ma' kull sodda fejn tingħata saqqu pocket springs bil-memory foam bi prezz verament speċjali. Minn 550 euro tieħdu 330 euro. Tingħata wkoll seba' cushions dekorattivi b'xejn. Fuq esperjenza personali ngħidlek li mhux ser jiddispeċik żgur. Mela ċempel issa lil CBR Limited taħalluqa fuq 21-66-13-17 għal aktar dettalji. Benefit from our low season rates this winter and visit Sicily with Virtu Ferries. Prices starting from 75 euro per person. Light vehicles, 80 euro. Kids, go free. Go for it. Terms and conditions apply. Light over the seas with Virtu Ferries. Credo dopo c'è in maretta c'fon. Kull min jaqleb rett taċfon jingħata 10 euro fi kreditu. M'hemmx kuntratti u m'hemmx għalfejn biddel in-numri. Iżżomm li għandek imma tibda tuża l-linja tagħna. Aktar dettalji meta tiġu żżuruna fuq wieħed minn ħwienet ta' rett taċfon. Keep in touch with rett taċfon. Termini u kundizzjonijiet japplikaw. The Resin and Membrane Center, when quality matters. Jekk għandek xi sofan, tapit, purtieri jew saqqu li waslu għal tindifa tajba u qed issiba diffiċli biex tnaddafhom waħdek, tikkonfondi xejn. Sejjaħ lil Lawrence of Hosiery u jsolvilek kull problema fil-mod kif tnaddaf u teħles mid-dust mites kollha. Hawnhekk qed naraw eżempji differenti ta' kif ikunu l-oġġetti qabel u wara li jitnadfu minn Lawrence of Hosiery. Tużax detergenti u metodu minn jeddek, ħalli f'idejn Lawrence of Hosiery. Garanzija assoluta tax-xogħol. Ċempillu issa fuq 99255511. Il-vjaġġ li jmiss għall-Kalabrija. Vjaġġ mill-isbaħ mis 26 sa 30 ta' Mejju. Nitilqu bl-Air Malta u nżuru fost oħrajn Reġġio Kalabrija, Capo Vaticano, Tropea, fost ħafna aktar. Waqfa shopping naturalment ma tonqos miċ-ċentri kummerċjali kbar ta' Katania. Lukandakom daħafna bil-pool fuq bażi half-board. Titlifx dan it-tur mim li divertiment li taf toffri l-Kalabrija u n-nies tagħha, flimkien ma' ikel tajjeb tal-lokal u veduti mill-isbaħ. Ċempelissa fuq 9949-9072 għal aktar dettalji u rriserva l-post tiegħek. Għax il-Kalabrija qed tistennik 99-49-9072. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit 30 ta' Ġunju li ġej tista' tirba saqqu king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing The Bedding Collection ta' Triq il-Wied Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nidħlu lura fid-dar ta' Espresso, magħna llum il-missiedna prinċipali hija Clara Juice Ordway. Kemm qed nieħu pjaċir. U mela, issa l-aħħar parti ta' mbagħad niklu. L-ikla lesta tal-hom sinari. M'għandekx naqal familja u noħodha miegħi. Intuk ta' intuk intuk aħna. Isma' ħammorru naqra għall-imħabba. Zara, George, għazal. Għanna rrik naqra dan il-ritrat. Tajjeb, dawri la naqra il-monitor, sur floor manager. Tajjeb, mela, għanna rruk naqra dan il-ritrat. Aj, ma xeħle, kem konna differenti. Il-raġel kellom fl-iksar xar. Il-ritrat ta' t-tieċ. Et li l-ek 18 sena, mizzawġak li. Eżat, 1999. Inti l-ġorġ qed tistaqsi biex jagħmel lek il-kalkolu. Naħseb.
22nd May 1999. Smej, użowis. Kosa jgħidlek jekk, jgħidna naqra dwar din il-ġurnata. Il-ġurnata kienet sabiħa ħafna, imma jiena dejjem ngħidha di ma kienx li sbaħ ġurnata ta' ħajti għax. Kif naqbatek, kienet li sbaħ, kienet ġurnata sabiħa ħafna għax kont, jiena kont ili għaru sa' 7 snin mar-raġel. Imbagħad aħna nista' mhux bħallum. Konniex ngħixu flimkien u hekk, allora konna kienet sabiħa x'ħammuru ngħixu. Ma tgħid ma kienx li sbaħ ġurnata x'in naħseb meta twil. Għax imbagħad meta twil it-tfal ħadet over tipo, max taf hija jgħidu żwieġ li sbaħ. U jien mhux xi waħda pereżempju jien it-tieġ il-mamam li tla' ħafna affarijiet għax il-mamma tħobb dawn l-affarijiet u vera tifhem jien. Kien tieġ tradizzjonali ta' dak iż-żmien. Tradizzjonali, jien nħobb ħafna l-affarijiet tradizzjonali, ċurketta tieġ tradizzjonali ta' dejjem pereżempju fi żmieni kienu bdew ikunu moda pereżempju l-white gold u hekk. Imma jiena dittu anka l-invit, per eżempju, plain l-antika kien ma jidher xejn, fim ta' abjad bil-kwanix. Fej iż-żewwixt ukle. Jien iż-żewwixt il-knisa ta' Ħażabbar, knisa ta' Ħażabbar. Mbagħad niftakar, kont għamilt is-sala konna l-Over Hills kienet għadha kont l-ewwel waħda li bbukjajta jien. Għax dak iż-żmien kienu jagħmlu ħafna Villa Madama u villek, u għadna jagħmlu x'imkien differenti. U konna smajna biha morna naraw kienet għadha mkissra niftakar u bbukjajta mill-ewwel għad tussabilli hemm. Dawn se tippreparaw ħittieġ se jien nafgħu ħafna koppji 3 snin qabel sentin. Mhux le, aħna konninna ħafna rajjes. Kont 7 snin rajjes. To be fair, aħna konna qajna iż-nażar noħorġu mal-ħbieb u hekk. Mbagħad sena qabel konna sibna l-post fejn mamma niftakar bbukjajna kollox. F'daqqa, kien sabiħ ta'. Wara 18 sena, klera ġo sort bej romantika, mux romantika, raġel iktar romantiku, le mux iktar romantiku. Ma jistat nif l-istess ilma, per eżempju, u l-ġdejna nitkellmu jena u għadna jena ħdu ħanajlek meta jiġu tfal ta' fi dej tejk naqra over. Iktar inkunu eċitati, aħna per eżempju fil-Krismis biex imorru nixxulhom flimkien il-ħwe. Imma mbagħad per eżempju fil-Krismis dejna ngħidu aħna għamilna żball, isna ta' naqtajnihom. Naqra. Ara fil-birthday, per eżempju, li nagħmilu meta laq forti, għamiltu surprise party u kont eċitata. Mbagħad battu jara l-Liverpool u dik kienet iktar eċitament, għamiltu l-video jien u għamilu l-waqt il-party. Ara dik eħed, hekk inħobb mbagħad. Tinqala, tinqala. Per eżempju, fil-Krismis u hekk iżna ninsew naqra lil nfusna u mhux tajjeb, alla volju issa tikbru tfal isek terġa' tiġi ta' jkunu żgħar jieħdu naqra iktar. Kif qed ma Agnes, int miż-żwieġ għandek 3 tfal. Matthew, Laila u Jack. Tajjeb. Kif tlaħħaq bejn ix-xogħol u 3 wlied qaltlek li inti superwoman. Naf li mhux faċli. Imma kif inhi l-ħajja normali ta' Clara Jones? Għattinna li Clara Jones Ordway. Għax hemm Clara Jones oħra. Oħt oklogħra. Kif tlaħħaq il-ġurnata normali? Ġifri għattinna li tqom fil-5 u nos. Normali ħanejlek jiena. Di dejjem ngħidha jien ma nagħmel xejn. Illum il-ġenituri n-nisa kollha jaħdmu. Kulħadd. Issa, terġa jien nara li. Ma familja bit 3 tfal, mhux familja żgħira, hekk le. U inti taħdem ħinijiet mhux ngħidhom jiena in-normali ħa forsi bħal min jaħdem 8 sassatej pereżempju. Hija iktar faċli għalli għax jiena wejn indawwar skontom. Pereżempju jiena fis-satej jekk ir-raġel ma jra inħassar li jkolli u mura lihom. Min ikun jaħdem ġo uffiċċju iktar diffiċli? Għax irrid jara x'jagħmel biex jikkoordinalek u aħna x-xoltana jidher iktar hi mhux għax nagħmel ħafna iktar minn ħadd ieħor. Fil-verità isni naħdem full time job vera. Imbagħad it-tfal. U iktar flessibbli tista' taħdem mid-dar pereżempju naf jekk forsi għandek xi affarijiet it-tfal jistgħu jiġu miegħek forsi. Dik. Issa saret ħafna iktar faċli minn meta kienu żgħar ġorri il-Mexiko pereżempju ġorri l-oħra kienet diffiċli u niftakar niġieli kont inqum nikbi fil-ħodu ngħid jew jekk ma jiflaħ xi ħadd. Panik kien ikolli u għax dak iż-żmien konna żgħumin ma nistax inħassar il-meeting għax kien hemm tlieta l-oħra jiddependu għalissa le għax issa persi naħdem waħdi jekk jiġri xi ħaġa. Kif inhi ġurnata tipika tiegħek? Jiena filgħodu nqum. Immur il-ġirja kwotidjan. Filgħodu? Filgħodu jew il-ġirja l-ġin dik nagħmilha għax dik hija għalija hija t-terapija. Ġifier dal-għodu mor tiġri? Eżatt, jien dik it-terapija. Biex inkun onesta, dal-għodu ftit tagħmilta xi ma nistax peress li wara ħadd għadni maqbadx ir-ritmu sew. Imma jien għalija dik isni mort tan psychologist vera ta' kull problemi li jkollna għax kulħadd ikollu l-problemi. Jien immur u dik. Dak qabel qumu tfal ġifieri? Dik qabel ikun. Għax jiena nagħmilha biex ma naħħiex mill-ħin tagħhom. Mbagħad. Il-qom u nubat nizbarazza d-dar kull imkien għamil s-sodot jina u r-raġel n-lessu tfal għall-iskola u naraw minn ħajħu xifta jgħassalom. U bat nibda mġurnata xol.
Unbat jiddependi jekk ikun it-tlieta u l-ħamis ir-raġel jibqa' magħhom pereżempju jwassalhom jekk inkun id-darjiena mbagħad mal-erba' nagħmel il-kappell ta' driver. Għandkom ir-rutina jew iwa iwa. Li tħobba r-rutina, pereżempju tgħid it-tlieta u l-ħamis ħin ir-raġel. Eżatt, it-tlieta u l-ħamis ir-raġel jaf li jisma' x'jiena jkoll il-programmi, allura jaf li jiġi twassalhom. Ġeneralment l-erba' u l-ġimgħa jiena niġri bihom, issa mal-lejla nagħmel il-kappell u noqgħod niġri l-ewwel hemm u wieħed il-water polo, l-oħor il-futbol, l-oħor qed tmur il-basketball, taf kif? Jiena Man dejja xejn għamil, temminina. Semmejt il-ġirja. Allora jkemm ritratt meħud mill-maratona ta' nhar il-ħatli għadda. Tajjeb, emmija, qabel tlaqt. Ftit tal-jum ilu kif qed ngħidu għamilt il-maratona. Mhux l-ewwel darba li għamilt tak le. Le, mhux l-ewwel darba. It-tielet. It-tielet u l-aħħar. L-aħħar. Għax din hija għax jiena nagħmel il-full biex il-ħaf. U jien naqra kedda fuq il-ġisem, imma jien nħobb għax naf li għamilt sagrifiċċju kbir u sodisfazzjon li għamilta. Għax biex it-tellaħħa tibda siċċur qabel u l-ħatti tittella long run ta' tliet sigħat. U kellek riżultat tajjeb. Mhux ħażin. Wej għejden. Tajjeb, għamilta fi tliet sigħat 45 minutes. Għalija minn ma jafx ir-rotta jien naqas 7 minuti minn sente ilu, jien għalija tajjeb u għax. Għax jgħid l-aħħar. Għax il-full kombinazzjoni għadni kif għamilt intervju dil-ġimgħa determinati u t-tabiba qalt li mhux daqshekk healthy li tiġri dak is-sigħat kollha ara l-ħaf naqra ħjar imma tliet sigħat biex itella dawk is-sigħat fuq il-joints u wisa nikbru qegħdin. Qed insemmu determinati, qed insemmu l-ġiri tiegħek hemm bħala bniedma sportiva, ġifieri għax semmejni jisna trabi u li jsek dejjem tiġi assoċjata ma' dawk it-tip ta' programmi. Ser tibda programm ġdid, determinati. Mela. U jina rajt xie filmati u qed nara l-preparamenti anka għandkom il-paġna ta'kom ta' Facebook determinati li għamil. Ħa naraw promo. Tajjeb u bad nitkellmu naqra dwaru. Araw il-filmati u dan ser ikun vera programm tajjeb li ser jibda mit-tlieta 11 ta' April wara l-bulettin tal-aħbarijiet. Prime time fit 8:15 flaxija jien araw. Hekk inti lest li taħdem u tagħmel dawk is-sagrifiċċji kollha, at the end of the day tasal u tirnexxa. Determinati minn April. Kont nħares lejn għax qabduni hekk ma jażmux ħanorqod, kont nħares lejn il-promozzjoni, naħseb għandna xi filmati iktar waqt li titkellem fuq. X'inhu dan determinati? L-ewwel qed jinhof x'ġobni vera t-titlu. Għax huwa xi ħaġa pożittiva m'hemm. Determinati fil-fatt ir-raġel għażlu t-titlu għax kont. Għax konna ntellgħu nniżlu sens hemmhu, mbagħad wara sab li qal li għax ma nsemmuhx hekk, qalli fil-verità daw hekk huma, nies determinati ħafna. Jiena l-idea kienet anke f'dak li hot teens ġi l-intervistajt xi nies sportivi. U toġobni l-fatt li ma jaġbuhiex, jien dejjaq li naqam jaġġibha. U dawn huma nies li ma jaġbuhiex u jistudjaw u jbatu fl-isports, fl-ħajja tal-isports bat ħafna, tgħaddi ħafna minn heartaches u hekk. U qed tisma' tagħnu nixtieq nuri ġurnata tipika ta' sportivi differenti u badna t-tnax l-atleta differenti u segwejni jom u kien jina lija kienet esperienza sabiħa ħafna sifirna u morna l-Andrej Kembrija minni il-Portugal per eżempju l-Stevie Kamilleri minni s-għallija l-Sofis għallija u kollu segwejna ġurnata tipika taħħom u daw għandhom ħajja issa sejt nifem iktar u l-argument per eżempju jina skonna fli Andrej Kembri u daqsek stilla l-Portugal aħna u Malta Ma norwiex, aħna kif ħriġna fil-ground tal-Boa Vista, lajjat li kien hemm għalih. Nirdan se naraw, orku xi nifhem tajjeb. Il-programm kemm hu twil? Il-programm huwa 45 minutes. 45 minuti, minn 8:15 sa 9. Eżatt. Aħna naraw ġifieri su ħajjithom dokumentarju fuqhom, eżatt. Fuq eżempju Andrej Kembri. Eżatt. Il-ġimgħa ta' wara fuq atleta ieħor. Eżatt. Jiġi ħajjithom pereżempju mbagħad intervistajna l-ġenituri tagħhom kif kienu meta kienu żgħar, il-coaches tagħhom li skoprewhom, nies li trenjaw magħhom.
U xi tfissera lihom biex jitrenjaw dak. Mela, ser jibda jxandar mit-tlieta 11 ta' April fit 8 u kwarta flaxija b'repetizzjoni kull nhar ta' ħamis fl-10 ta' flaxija wkoll. Minn April ser jekk tippermettilha ħaj kun hemm naqra tibdil fl-iskeda għaliex nhar ta' tnejn issa jibda l-Ikrix. Allura ħadd jgħidu ser jiġri mill-programm ta' nhar tnejn. Ta' nhar tnejn ser jibda jxandar nhar ta' ħamis. Mela nhar ta' tnejn ħajbda jkun hemm l-Ikrix. Nhar ta' tlieta determinati u mbagħad jissok il-programm show off. Eżattament fid-disa, nhar terba jibqa Division 7 u l-programm Arena, il-ħamis mbagħad ikun hemm tagħna tnejn ma' Luke u Glenn, eżattament wara fid-disa jkun hemm id-drama il-Pat u flash jkun hemm repressjoni ta' determinati naħseb għandu potenzjal enormi dan il-programm. Malaj, malaj. X'idej hekk f'xogħolok? Hekk xi ħaġa li vera pereżempju naftejt in-xogħol jogħġobni ma' din il-ħaġa iddejjaqni. Per esempio, io... Nijbari flus. Riklami. Forse di. Beh, ma per esempio, jien. Espresso, per esempio, vera, niħu piacere namlu, u għalija, nofsa narta fil-ħodu, u għakumpani. Ma għad, per esempio, jidej un deadlines li kull-jum trit. Diku, eżat. Li ma tistax. Ma tistax, per esempio, u jiva din il-ħagġa minn flok namil għallum ħala mill għada. Ma jien niprofa dik, naħsbila naqra, xin dejjem moħi. Imma smux program live. Jek jemil, eżat, imma insomma dak li jot. Dak li jot, le. Dejjem nibza li jemirdu tfal, per esempio, u għara, dejjem anka għess. Per esempio, jina fxoli dik li dejjani. Deadlines ta' xi stress. Yeah, u tabxa t-semmi sew li tkun ma tiflaħx, per esempio, darba sena, ora kell sin il-lisa u kell il-24 hour bug niftakar, ħas ħazi, u kell niġi xorta u biex tamel il-makeup kull imkien juġani. Dik, dik id-dajjani naħseb naqra. Mela, wasalna biex nikkonkludu, x'ħin sar, George? Eħdax, mela, aħna nikkonkludu dejjem bil-fast questions. Ħanti kazla, tajjeb, toċ iddu li mallow, zawtini għazla. Mela, dublet jew għalzit? Għalzit. Għalzit. Sija taqra ktib jew sija fuq Facebook? Nisa mux biex tintoġob jew għak, il-verita x'tagħmel. Facebook. Sija Facebook, għanen. Xena tal-ispettaklu, media, programmi, jew xena sportiva? Sportiva. Xena sportiva. Te jew kafe? Kafe. Naxra jew modija? Naxra. Naxra. Milkshake jew smoothie? Smoothie. Dir kważi għattinna, tor ottart jew tqum kmini? Nqum kmini. Milit jew lejt il-kbir? Lejt. Vera, eħe dilna rak borb la jien. Vera, sabiħa, sabiħa, l-ġurnata lejt. Tbiddel ħarqa jew tagħmel lanċ tfal? Nbiddel ħarqa. Tippreferi dak iż-żmien li tbiddel ħarqa? Inti tgħumma. Ġirja jew għawma? Xorta ġirja. Ġirja. Preferi ġirja. U hekk mhux ġibtna għall-fast questions tagħna, grazzi Claire li kont magħna. Vera ħadna pjaċir hekk, skoprejna naqra affarijiet ukoll naqra dwarek u dwar il-familja tiegħek insomma. Anke jien ħafna. Issa ibqa' magħna se mmorru għan-notice board, mbagħad niklu flimkien. Tajjeb, ħamorru għas sezzjoni Espresso Notice Board, ħanamen naqra pel-żajr ħafna telespettatur, ħafna dit gruppi u individwi din jibbatunna biex ikunu mistidna fil-programm. Il-programm tan huwa dak li jum minn sija u nofsa għal niħal sija u tliet kwarti, ġifieri ma tantx għandna spazju, allura qegħdin nagħmlu din is-sezzjoni biex insemmu ħafna attivitajiet li qegħdin tibatunna, speċjalment issa hemm li ġejjin l-attivitajiet tal-ġimgħa mqazza, jekk jogħġobkom, jekk għandkom xi attività batunna post saru ftit dettalji fuq espresso@one.com.mt naraw l-attivitajiet ta' din il-ġimgħa. The Malta Community Chest Fund Foundation se jorganizzaw bazar millum il-ġimgħa 10 ta' Marzu sal-ħadd 12 ta' Marzu fis-sala ta' Dar Nazzaret ħaltarxin. Malta Philharmonic Orchestra se jtellu Eroika tal-kompożitur Beethoven taħt id-direzzjoni ta' Brian Schembri għadha s-sibt 11 ta' Marzu f'dar il-Mediterrana l-Konferenzi il-Belt Valletta. Birgu Artisan Market bil-kollaborazzjoni ta' Heritage Malta għadda s-sibt 11 u l-ħadd 12 ta' Marzu fil-Birgu Waterfront. Għal-aktar informazzjoni itlu fuq maltaartisanmarkets.com. First Kick Malta għat-tfal bejn sentejn u 5 snin kif ukoll għal-ġenituri. Is-sezzjonijiet tal-futbol ser jibdew mill-erba 15 ta' Marzu mill-5 ta' wara nofsinhar il-qudiem fl-Mcast Roħal Ġdid. Applikazzjonijiet jitniżlu minn firstkickmalta.com. Għal aktar tarif tistgħu ċemplu fuq 794-2447.
The Malta Rabbit Club se jorganizzaw seminar dwar kif għandek tuħsib is-saħħa tal-flik. Il-ħadd 16 ta' Marzu fit 8:30 fil-Lodu f'Borġ Cardona Headquarters ta' Ali. Għal aktar informazzjoni tistgħu ċemplu fuq 9945-8649. Mishta Productions bil-kollaborazzjoni tal-Kunsill Lokali ta' Birżebbuġa ser itellu it-tieġ ta' Carmen Abdilla ta' Charles Close mill-ġimgħa 17 sal-ħadd 16 ta' Marzu fil-Kulleġġ Primarja San Benedittu Birżebbuġa. Biljetti mill-Kunsill Lokali tal-Lokal jew inkella tistgħu ċemplu fuq 7927-1921. Blooming Creatures organizzat minn Spazju Kreattiv mis-sibt 18 sal-ġimgħa 24 ta' Marzu f'St. James Cavalier il-Belt Valletta. Għal aktar informazzjoni itlu fuq kreativita.org. Five-a-side football tournament organizzat mill-laqda mużikali u soċjali Madonna tal-Karmnu il-Fgura is-sibt 18 ta' Marzu f'11:00 fil-Odu fil-Fgura United Football Club. Buffet Pasta Night for Charity organizzat minn Alive Charity Foundation il-ġimgħa 24 ta' Marzu fil-Water Polo Pitch Whitline. Il-Kummissjoni Banda Soċjetà Mużikali Belant ta' Żejtun si jorganizzaw quiz dwar il-kult tal-ġimgħa l-kbira is-sibt 25 ta' Marzu fil-każin tal-istess soċjetà. Għar-reġistrazzjoni ikkontattjaw lil Mario Sejkel fuq 9944-3642. Teatru Astra bil-kollaborazzjoni ta' Studio 18 sretellu il-musical Evita tal-kompożitur Andrew Lloyd Webber is-sibt 25 ta' Marzu u l-ġimgħa 31 ta' Marzu fit-Teatru Astra ir-Rabat Għawdex. Għall-biljetti itlu fuq ticketline.com.mt. Zak Swatar se jorganizzaw Veni, Vidi, Vici mill-ġimgħa 31 ta' Marzu sal-ħadd 2 ta' April fejn tuffiha International Scout Campus Site. Għal aktar informazzjoni itlu fuq il-paġna ta' Facebook Veni, Vidi, Vici. The Valletta Second Hand Boat House mill-ġimgħa 31 ta' Marzu sal-ħadd 2 ta' April f'Dock 1 Bormla it-tħul u għabxejn. Għal aktar informazzjoni tistgħu ċemplu fuq 9949-2604 inkella itlu fuq il-paġna ta' Facebook Valletta Boat Show 2017. Irish Short Film Festival organizzata minn Euro Media Forum is-sibt l-ewwel ta' April sal-Azzjan Theatre ta' Sliema. Għal aktar informazzjoni tistgħu ċempel fuq 9905-2482. Jekk tixtiequ li nsemmu l-attività tiegħek, ibgħatilna email bil-poster u d-dettalji fuq espresso@one.com.mt. Nilqakom għal dan il-messaġġ promozzjonali u ħdejja għandi lil Alan Gatt u lil Priscilla Falson u flimkien magħhom ser inkunu qegħdin nitkellmu dwar okkażjonijiet speċjali għal dawn iż-żminijiet. Allura jekk intom għandkom xi okkażjoni speċjali fosshom xi tieġ, allura għodu attenti għal dan il-messaġġ promozzjonali Alan. Wien li qed nagħmlu qed nagħmlu consultation chain kemm jiena u kemm anke min-naħa tal-makeup, Priscilla jiena tippreżenta in-naħa tax-xar u Priscilla tippreżenta n-naħa tal-makeup, qegħdin nagħmlu konsultazzjoni b'xejn ilha ħafna din jiżolbuna jekk inkomx tagħmlu consultation b'xejn u bdejna din is-sistema qed nagħmlu consultation b'xejn qegħdin noffru pakkett speċjali għal ġranet li jkunu speċjali għall-individwi u propju ix-xewqa tagħna hija li kemm jista' jkun nagħmlu dik il-ġurnata speċjali. Ġifra kux għed nifem tajb għalli għanka telespettaturi jifmu. Jekk per eżempju jinser nizzowċ, tajb, jow għanka la jinnaf bħalli s-sedin jara unna xieġenituri jajdu għara xin għaj zzowċ li t-tifel, għat zzowċ li t-tifla per eżempju, jissowċ jemplu l-kom. Tajb u n-numri li għedin jaraw fuq l-screen. U jġu jiltaqaw maqom. Etnejt tajb, mela ma għalan fuq xar, ma Priscilla fuq make-up. Mela, x-sej sir f'din il-konsultazzjoni, Priscilla? Dak li kuna ħna naraw eżat xiexti u l-ewel netanka bħala naraw l-skin taħħom fuq make-up specialment, jekk għandhom xi bżonn xi treatments qabel. U għal-consultation għalhekk isiru. Diviri, importanti ħafna li ċemplu, mela jekk għandkom xi tieġ jew anke xi okkażjoni oħra, ħalli jekk ovvjament mill-lat ta' make-up, mill-lat ta' sboħijiet li tibdew tippreparaw jibdew jippreparaw. Mill-lat ta' konsultazzjoni ta' xar, għalan dak li jkun jissa anke jagħti xi idea u jibda jitkellem miegħek. Li għamilna wejn anke warajn għandna team, kemm Priscilla u kemm jiena. It-tnejn li aħna għandna team illi huma nies oħra professjonali, jiena miegħi għandi Taljana wkoll illi hija stilista li kienet taħdem fuq TGI
ġie ġewwa l-Italja u din qiegħda taħdem magħna Malta biex inkomplu nkamplu s-suċċessi tagħna. L-interess tagħna huwa li dakinhar nagħtu il-private anke għandna posta li huwa privat kemm għall-makeup u kif ukoll għax-xar, jiġifieri min ħajagħmel kemm xar u kemm il-makeup mhux ħajkun man-nies, ħajkollu apposta salon li huwa reservat għalih. L-aħwin, jiġifieri pereżempju jinna fil-bridal team pereżempju jista' jiġi hemmhekk għandek salon privat jiġifieri. Qegħdin noffru wkoll is-servizzi li jistgħu anke jieħdu tip ta' fotografija. Fej aħna ħanaħdmu ġifieri huma xi ħaġa li llum dieħla l-Italja hija xi ħaġa famuża illi l-bridal tieħu l-bridal minn filgħodu. Hija xi ħaġa interessanti wkoll. Qegħdin noffru wkoll li anke morru fid-djar, aħna morru fid-djar bħala hairdressing żgur għall-final ta' ċis biex illibsu l-korona, libsu l-mant, l-aħħar ta' ċis, u anke mit-tim tal-makeup qegħdin noffru li anke qegħdin naħdmu ġewwa d-djar. Service kompluti da ġifieri mill-bidu sal-aħħar Priscilla, vera, ġifieri importanti ħafna li telespettaturi tagħna iċemplu, meta ħajċemplu nassum li ser jagħmlu appuntament u xi jkun. Konsentazzjoni hija b'xejn, daw wieħed mhux bil-forsi li tibbukkja, hemm min anke qed jiġi għandu l-hairdresser tiegħu għandu l-makeup artist tiegħu forsi qed jiġi għall-idejat. Għaliex forsi hu mdorri jaħdem xi ħadd tal-familja li aħna mhux ħallu moħħ li jaħdem bihom imma għall-inqas jiġi jikkonsulta. U dan jipprova minn hemmhekk jieħu l-aħjar avvanzi li hu jista'. Jiġu niftakru din hija ġurnata speċjali u hija sabiħa li nagħmluha speċjali għall-individwu. Mela għalhekk inaqdu bħala tim, importanti ħafna li intom it-telespettaturi tagħna anke qegħdin taraw dan il-messaġġ promozzjonali fuq Facebook, iċċemplu lil-Alan, lil Priscilla, iċċemplu n-numru li qegħdin taraw fuq l-iskrin kull ma tridu tagħmlu li ċċemplu tagħmlu appuntament. Ikolkom konsultazzjoni b'xejn minn għand Alan fejn jidħol ix-xar u t-tim tiegħu, Priscilla fejn jidħol il-makeup u t-tim tagħha għalikom għal dik l-okkażjoni speċjali. Ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u fit-30 ta' Ġunju li ġej tista' tirbassa u king size. Dorsi l-Elezir 2000 u żewġ imħadet għal valur ta' 1225 euro. Grazzi għal Wellbeing, the bedding collection ta' Triq il-Wit Birkirkara. Tinsiex biex tieħu sem, ibat SMS bismek u kull jomok fuq 50615013 u kompli segwi Espresso, il-programm ta' filgħodu fuq One. Nidħlu lura, ħabib tiegħi. Hello. Mela qabel nikkonkludu ma' Klera Juice Ordway, il-mistiedna prinċipali tagħna u l-ikel li jagħmel il-kok Bastian, ħan nirringrazzjaw lil dawk kollha li jgħinuna, nibda minn tiegħi, nixtieq nirringrazzja lill-Optika għan-nuċċalijiet tiegħi, grazzi wkoll lil David Eżenti għad-dehra tiegħi għas-sjus li jtieneta kuljum u lil Antonius Barber Shop, speċjalment il-barber tiegħi Jacob li joħsib l-istil u d-dehra ta' xari. Grazzi. Mela Agnes. Tibda b'Maruxka? Eħe, Maruxka tal-Acting Learning Station, tal-limni nir-reċta. Grazzi Maruxka. Josephine tal-Rux ta' mill-Dwifer. Grazzi lil-Josephine. Xarmen ta' Gostittin il-Hwejjeċ. Grazzi. U Maris tal-Hair Extensions għoddi sib xari. Ejt bħali. Ta' mill-Dwifer. Għall-istil u l-kura ta' xari. Għall-istil u l-kura u l-kulur. Ta' xar. Proset, grazzi ħafna. Claire, wasalna fit-tmim, ħadd pjaċir magħna. Anke jien ħafna. Kont se jgħidlek ħafna ħadd pjaċir. Grazzi ħaj spjega lek naqra s-sertik, għal taħallu mbagħad tagħżel. Tajjeb f'idejk Bastian. Mela, għamilna l-ċerri tomato u tartatin. Tartatin? Għamilna waħda tonda, waħda kwadra, waħda mingħajr parmesan u waħda bil-parmesan. Mela għandna waħda hemmhekk tajjeb li hija tonda kif qed intaraw u mbagħad għandna waħda kwadra. Naqra parmigiano ukoll. Issa żel sertik wal ta' ħabiba tiegħi. Umbata. Xe, l-ewwel il-mistiedna, George qed igerger. L-ewwel il-mistiedna, George. Ħabbar l-isport. Ħabbar l-isport ma tieħu. L-isport għandi bżonn niekol. Għandha għandha bżonn sustanza. Mela, spjegajna t-tartatin. Ejja xi ġandin il-kredit. Semmek għandna l-laħam. Il-laħam pensiert flap meat, fresh Uruguayan u żajt. Ippenser jgħajnieħ ma' reġa ta' ġen jaħraq bħafna meħu bżar biex tagħmel krast. Mbagħad ħallejnieħ jirrestja, slajs jgħajnieħ u għamilna salid bil-fresh basil, rocket leaf, parmesan, cherry tomatoes.
عملنا واحد واحد individual واحد باش تقسم مع الحبيب تدفع فوق الميلة. جينا نشتاق نرينغراتسيا للكوك تاعنا سباشيان مفسود تاع ليكل وتاع السيمباتية اللي كله نهار تاع جيما وغراتسي للديكومباس لاونج تاع تريق الطري تاع سليمة تستوي تشاي القنقرة يديكم تاع Proset. Għax daw trid niggiżhom sieħbi. Kler, tibda bir-rigal tiegħek ja Ginies, għandna naqra rigali. Ija, mela, għandna naqra ta' rigali. Grazzi għal Kallus Garden Center. Tista' toħroġ naqra, oħroġ naqra ħa naraw. Imma xina l-basket rajtu sabiħ ukoll għalhekk ħallejta. Mela, kemm Proset. How nice. Nirringrazzja Melina George ta' wara l-pjanta. Nirringrazzja l-Kallus Garden Center milli provdinna l-pjanta. Se neħħija naqra xin kellajna ja. Kemm ħatek manda? Isma' naqra, żomm naqra ħabib tiegħi. L-istent. L-istent. Mela, hawnhekk għandi grazzi għall-Agenda Bookshop għandi ktieb għax inti dan vera sabiħ dan ktieb għax jiena ngħidilhom ngħidhom isma' ħajkolli pereżempju l-Klara Ġo Swordway dok jafu li għandek il-familja u hekk insomma would you trust your family dik hija l-question li saqsi f'dan il-ktieb. Ktieb sabiħ ħafna dak huwa għalik grazzi għall-Agenda Bookshop. Mela tjammulna sinjal li sar il-ħin issa daw wara daw ix-xik kixif l-sigri tara qabatu ħariġa. Daw ix-xik ħala melek. Għax hawnhekk għandna daw jagħmlulna crafts personalizzati. Jiena ngħidilhom minn ser tkun il-mistiedna u ifittxu naqra fuqek tajjeb, u jagħmlulna crafts personalizzati, u għamlulna di ara tista' ddendilha x'imkien. Allo, pros! U għonek għande kem... When you are a mother, you are never really alone in your thoughts. A mother always has to think twice, once for herself and once for her child. Il mamma! U mbagħad għandek il-butterflies, u għandek Matthew. Kem mi sabiħa. L-ismijiet ta' tfal. Laila. U Jack. Nibdu tista' ddendilha x'imkien, tajjeb. Rigal. Vera sabiħa. Rigal. Grazzi għal Jana minn xik Craft Studio, napprezza ħafna li tagħmilna dawn ir-rigali personalizzati. U nsemmi dejjem għat-tifel tagħha. Jismu Jack. Mela li għaxi fuq għandu u joqgħod jgħinha tagħmel dawn il-rigali. Vera sabiħa, vera sabiħa. Ftakar fina. F'espress. Tajjeb. Ara kemm ħajjej Robert, jgħidlek jien m'hawnx ismijaw. Le tagħmilu minn Ġem Market fuq wara. Mhux xorta tkun il-mami tiegħu. Grazzi, mela Kler, kummenti tiegħek, grazzi li ġejt magħna. Xejn jiena ħaspeċil ħafna. Ħafna surprises dolodu. Issa kull man. Sabiħ nibda Friday-ek. Awguri għal dak li jgħod, għal il-sin in-nisa, għal determinat li jibda f'Apri. Grazzi. Grazzi Agnes. Thank you. Nitaw nhar it-tnejn. Mela, happy weekend. Wasalna fit-tmiem. Ciao ciao. Nitaw. Ciao.